Tajb qed il-Ferk Mark. Nilqawkom għal l-ewwel podcast tagħna, ngħid tagħna mingħajr dawn l-uħud li hawn madwari żiggi mhux kont nasal sa hawnhekk. So grazzi l kulħadd. Nixtieq nissottolinja l-ispeċ tal-lan ta' dal-podcast huwa li jkollna kemm jista' jkun konverzazzjonijiet wiesa, interessanti, kemm jista' jkun lil mill-agendas u l-format tas-soltu. Insomma, l-ewwel podcast, l-ewwel mistieden, bniedem li naf pjuttost sew, bniedem li ġbukkat ħafna imma fil-verità jien inħoss li l-pajjiż as-such ma femux. U ma naħsibx li huwa purament it-tort tal-pajjiż li ma femux l-approach ma ankax jippreferi jisu jaħsat u jħallik dbaqba u tinkazza milli jispjega ruħu ftit iktar fil-font. Qed nitkellem fuq missieri Salvu Mallija li miegħu tkellimt fuq l-eruq tal-ġens Malti, tkellimna wkoll fuq x'nistgħu nitgħallmu mill-eruq ta' ġensna viżavi dak li qed jiġri fil-preżent, dak li qabli se jiġri fil-ġejjieni. Tkellimna wkoll mas-Salv fuq fejn qed f'ħajtu bħalissa u tani wkoll xi parir insomma għal tiegħi. Mela qabel ma nitilqu nixtieq ġenwinament nirringrazzja lil dawk l-intrapriżi li għamlu dan is-set, id-dawl, il-muntaġġ, eċċetera, possibbli. Vera li minħajrhom ma jsirx hekk daqstant se nappellalkom biex fejn tistgħu u jekk tistgħu tużaw il-prodotti u s-servizzi tagħhom. Il-fatt li jsir dan il-podcast u li jkompli jsir huwa ħafna marbut mal-appoġġ li dawn l-uħud ituna. Mela, nibdew grazzi li Derek Meets li nafhom għas-saħħa ta' 20 sena insomma, familja tal-ġen. Ibbagħtu WhatsApp fuq 998666425 jekk tixtiequ lid Derek, insomma jien ngħidlu Derek fil-fatt jismu Andrew, iġibilkom il-laħam l-ordni tal-laħam tagħkom id-dar. Minkejja li Derek pjuttost tifel ġigantesk, fil-verità huwa tifel b'qalb tad-deb li garanzija ħajprova jaqdikom mill-koxxa u ħajrnexxielu u li fl-istess ħin minħabba li l-laħam u fil-fatt il-vokazzjoni ta' Derek jew ta' Andrew insomma sara ħrasek li ħajprova jedukakom ukoll xi ftit fuq il-mestier tiegħu. Mela 998666425 bil-WhatsApp ma nafx għalfejn għamilta hekk għax għandi snieni għandi din xelfa. Insomma, barra punt, naf. Biex iġibilkom, għattu kollu number 998666425 biex iġibilkom il-ħamed dar fi żmien 48 sija. Grazzi lil Frank's Gentlemen's Essentials. Mela, grazzi wkoll lil Frank's Gentlemen's Essentials li jipprovdu wkoll il-kilkomen li forsi ħadd ħarira naqażer qabel din l-intro biex jgħinuna nillubrikaw kemm jista' jkun din il-konverzazzjoni aktar minn hekk tal-Franks ukoll qed nagħmel magħhom il-Franks Man of the Year Awards, il-voti għaddejnihom, issa għaddejna kollox lill-ġurija li qed jiddiskutu lin-nominati u ir-rebbieħ se jitħabbar delwaqt. Fil-fatt ir-rebbieħ se jitħabbar ir-rebbieħ se jitħabbar fuq dan il-podcast so moħħkom hemm. By the way, għax Andrew tifel ta' zokkor nice guy, x'għandna Drew. Hemm ukoll skont ta' 10% segwaċi ta' dan il-podcast, skont tal-10% mingħand il-Franks JM Franks meta tkunu qed tagħmlu check-out fil-website. U again iġibulkom ix-xorb id-dar. Il-discount huwa applikat fuq whisky, spiritu affaritek u imbejjed. Mela, grazzi wkoll lil sħabi tal-Likebs, Sajm xanna. Sajm huwa l-persuna li naħdem miegħu fil-ħdan Likebs. Il-Likebs joffru għażla probably l-iktar għażla wiesa ta' vetturi fil-pajjiż minn unbranded vehicles ta' kull sura u xorta sa Black Cabs, Customer Care 24 sija kuljum l-irħas prezzijiet u by the way jaslu għandkom fl-inqas ħin. Naf? Għax fucking nużom u nużom ħafna. Reliġjużament tal-Likebs inasfu l-karti tagħhom bi protokolli stringenti ħafna biex jgħinu ovvjament kontra jew fit-taqtija kontra l-imxija tal-Covid ta' bilħaq Likebs huma wkoll pet friendly bro, iġifieri jekk għandek jinnaf kelb, igwana jew bħali
tifel ta' 12 sena jaqdukom ukoll. L-aħħar sponsor huwa Letisicura, żgur mhux l-inqas li huma one-stop shop insurance broker, jaqduk għal kull tip ta' assigurazzjoni nis li ilhom fix-xogħol sew jafuh sew ix-xogħol u jagħmlu l-parti tagħhom b'impenn kbir. Jekk qed tfittxu insurance qisu li tkellmuhom qabel ma taqtawla rasa u iktar minn hekk. Jiena nemmen li hemm ċertu affarijiet fil-ħajja, id-dar, l-equipment l-għodda li taħdem bih, il-ħajja li jixraq li jkunu koperti u koperti sew. Se ngħaddu issa għal fażi li jmiss li huwa l-ewwel episodju tal-podcast ta' John. Bil-defa unajdu kemm għal-buzz Min waħda neħibu t-nejn Ma nifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-podcast ta' John! Il-podcast ta' John! Mela, tlaqna? Kien hemm moment meta jiena naħseb L-eċċess, naħseb inti l-ewwel semmejt il-bilanċ huwa il-bilanċ importanti. Jien naħseb darba kien meta ħaqna eżatt kważi dak li ridna. Li kien meta? Kien meta kellek rivoluzzjonijiet tal-1890s u hekk meta l-ħaddiem beda jieħu drittijiet tiegħu u da. Wasalna f'punt fej kważi wasalna hemm biex wasalna hemm xi armonija. Illum, meta baqax iktar ux nġildu, kena noħolqu ħafna issues, political correctness per eżempju, political correctness, xini wara kollu, sarima u hija inkwiżizzjoni oħra. Political correctness, jina najt, inti, ek ma taqbix miegħi, ma naqbix miegħek qed tajt iċċuċati. Għamin, ma mux ma nistax najt, jinnaf, dak il-ħajt iswed għax jgħidu li razzist. Da ġaffariet huma, it doesn't make sense. Doesn't make sense. Ġibiri, għax aħna kollha m'għadix kollha l-istess, is-suwed mhumiex bħal bojot, mhumiex, tas kemm in-nisa huwa bħal irġiel. Le. Weft irridu naċċettaw il-fatt li dawn għandhom huma affarijiet differenti. Mhux inqasgħu iktar għax inqos iktar ma jeżistix. Naħseb il-biża ta' nies li jkunu politically correct hija ovvjament li hemm storja twila ta' dbatija pereżempju ngħidu aħna mis-Suwed li daw għamlu ġenerazzjoni wara l-oħra biex taħt il-jasar ta' raġel abjad kemm minn bojot Ewropej fl-Afrika, kemm fl-Amerika. Issa dik oħra pereżempju, dik għax il-bojot. Hemm biża ġenwina biex tibda minn hemm. Jiena nifhimha. Dik l-ansjetà. Però anke dik ma kienx ir-raġel abjad li kien jassar is-Suwed. Fil-bidu kien ir-raġel iswed. Ir-raġel kien ir-raġel iswed u l-iktar li kabbar il-jasar u għadu sal-lum jipprattika huwa l-Muslim. Huwa l-Musulman huwa l-Arbi. L-Arbi għadu sal-lum bil-jasar. Bil-jasar ta' s-Suwed, sal-lum għadu. Ġifiri, Malta, per eżempju, konna nizlu il-Tunezija fil-Medju Evu. Ma minn kajja li l-Arabi għamlu għad għenadu naċċettaw l-Musulmani għamlu għad il-ħagġa. Dik ma t-negax il-fat li anka r-raġel abjad jagħmel dik il-ħaġa. Le, imma dejjem impinġu r-raġel abjad bħala il-bungimen. Imma attualment, dak kull min ikollu naqra poter, l-istess ħaġa jagħmel. Le, ma fl-istess ħin, speċta again goes back to għalfejn aħna speċjali, li illum il-ġurnata l-istorja l-aktar aċċettata fil-ponent hija li mem ebda razza li għanda tiġi li tkun skjaf ta' xi razza oħra. And that's a new idea. This is a very new idea. This is a very new idea. U għalek jena inħoss, għalek jena ottimist għal-razza umana, għax nara li anka fil-istoria li najdu l-ġurġin, ma l-ewel bdejna spiex ta' l-familja tijaj kontra l-familja tijak, un-bat bdejna nitkellmu fuq tribujiet li jemnu forsi bl-spiriti, mela nistaw li kunem tipo ta' kooperazzjoni bejnietna. U daw il-kooperazzjoni dejjem jibru. L-lum il-ġurnata wasalna f'punt fej anka min ma jidirx bħalna u din hija idea vera moderna, qed naraw kif nagħmlu biex nintegrawh bħala parti kom is-soċjetà tagħna. Tara l-affarijiet sbeħ wisq. Għax fil-fatt illum il-jasar mhux spiċċa inbidel. Lej nasab li hemm jasar minnu li hu esportat. Jiġifieri meta tqis minn fejn ġew l-iPhones u l-laptops tagħna,
dak mill-jasar. Mux għadnajt għal dak jien. Mbagħad hemm il-jasar tal-working class. Inti għas realizza li inti mjassar, per eżempju, ma nirrealizzax jien mjassar, jena hemm il-medja, per eżempju, li ġanni naħseb jiddeċidu għalija x'għandi naħseb, jiddeċidu għalija x'għandi niekol, jiddeċidu għalija. Ma dak iżma qabel ma kienx hemm ix-xaman li għamilha dil ħaġa. Le. Biex illum jien għandi l-opportunità nidħol fuq il-Facebook, jew nidħol fejn irrid, nidħol fuq il-Wikipedia, jekk inti għat li xi ħaġa u jiena m'emmintix, jien dejjem nista' mmur, tant jien għandi aċċess enormi għall-informazzjoni. Imma mhix hekk ta' Miexekki. Illum għaw misinformation għat ma kien għaw. Ma dak huwa parti mill-konsegwenza ta' meta tilliberalizza l-affarijiet. Ħanajdlek, illum jgħidula slavery with the golden chain. Illum aħna sirna m'għadniex ċittadini, illum sirna konsumaturi. U dak li jasar il-ġdid li tikkonsma. U dik l-ħsara li qed tiġri li flok li lek jasruk ġveri bil-katina u titmur taħdem biex tħallas id-djur li għandek. Ma bro, ma tistax, ma nafx kif, speċa naqa HSC, this comparison is fucking almost insulting to the people that were fucking whipped to death. Li twildu u għamlu fucking omorom fl-alqa jiġbru z-zob ta' kotin umbat fucking mietu ta' 30 taħt ix-xemx. Illum l-istess. B'xi kanċer li ħadd ma ta' kas li kellhom. Illum qegħdin maħniex kif Qegħdin fl-istess ħaġa u ma nirrealizzawx. Ovvjament inbidlu l-parameters u x'qed ngħidlek li jien naf nies li twildu xejn saru intraprendituri f'xi qasam jew ieħor. Illum jaħdmu 20 sija fil-ġimgħa u għandhom ħajja ta' doluri. Tista' tgħidli l-fucking skjaf kien jgħaddi minna di biex hemm ħafna nies li huma marbuta, jien naf pereżempju kont naħdem fil-fabrika u konna nagħmel naf shift ta' xi 10 sigħat għatta żobb ta' ħdiġ. Biex ovvjament inti tħossok mejjet minn ġewwa sewwa, però ix-shift jispiċċa. Jiġifieri inti għandek 40 siegħa waslu l-5 ta' flaxija, 5 ta' flaxija, mort il-kazin, dawwart wieħed, mort ma' tfajla, ġila, da fil-ħodu fil-seba ġalt qiegħed b'moħħi mejjed, granted, imma hemm disparità bej jiena u r-raġel iswed li qiegħed jiġbor il-qoton Kristu jaffej. Fejtaf. Għax jekk jien ma nobdiħx il-fucking manager, kif fil-fatt kon nagħmel, qatt ma ħarex il-frosta u fucking sawwatni qudiem kulħadd tuqatilni. Hemm distinzjoni enormi. Però dak isma' qed jitqabbel żmien ma ieħor. Li ma tistax. Le jiena tqabbel u ġieħ ma ieħor. Le, żmien ma ieħor. Le, u ġieħ ma ieħor. Żmien ma ieħor għax hekk Ma prova il-comparison li qed nagħmel jien. U kumpara l-ġieħ ta' tifel li bħalissa qiegħed il-Bangladesh iħit iżraben ta' Nike u affarijiet li jiġru ituħ il-fucking kokaina u l-speed biex jibqa' jaħdem 18 sija kuljum. Sewa. U John Mallija li kien imur l-right quartz glass għatta l-ħġiġ bil-flip-flop u meta qabżitlu qabbatu tal-aqlem, jekk l-dumma kellu xabtit jaħdem ra kif għalla ħexanaqa u maħadim xuntefa l-karantin jorqot waqt il-night shift, biex differenza ta' doluri apparti li jena barra dawk l-40 sija, kella ħajja tiegħi. Speċa, forsi ma kellix 100% l-ħajja tiegħi, imma kien hemm a good portion ta' ħajti li kienet il-ħajja tiegħi fil-waqt li min kien skjaf fis-sawt tal-Istati Uniti, speċa kienet ħafna iktar, speċa parti li jien għandi aċċess għall-edukazzjoni, għandi aċċess għas-sanità, għandi aċċess għas-servizzi tas-saħħa, għandi ħafna minn dawl biex naħseb li hemm differenza bejn l-iskjavità tal-lum. Jiena mhux qed ngħid li m'hemmx differenza. Ma nistax ngħid li m'hemmx differenza, imma inti titqabbel like with like, inti tittara mbagħad n-nies l-oħra dak iż-żmien kif kienu qegħdin jgħixu. Mhux qed ngħidlek is-senjur, qed ngħidlek in-nies normali, in-nies ta' triq. Ġifieri, inti tittara pereżempju
Ektar Londra, per eżempju kif kienu qed jgħixu n-nies Londra. ħafna aktar uġieħ, hemmhekk naqblu. Ġifieri in-nies l-oħrajn ta' Londra, il-peasants ta' Londra, kemm ma nafx tistax tgħidilhom peasants. Mhux peasants, Kienu jgħixu b'ħafna iktar uġieħ minn nies normali ta' Londra llum. Granted. Which għalija tiffortifika l-argument tiegħi li jgħid li aħna rnexxielna l-bniedem nelevawh il-fuq minn dak uġieħ. Imma il-ħasraj li iktar ma titlgħu l-fuq, iktar qed nersqu biex ninżlu l-isfel. Hija inevitabbli di. Għax dejjem hekk ġara. Vera, u naqbel miegħek li hemm dil-problema li sottolinjajt l-ewwel inti ta' aktar ma jgħaddi żmien aktar irdu psikjatri, li terapisti, eċetera, eċetera. Naqbel 100%. Però jien għandi twemmin wieħed fundamentali filosofiku u mbagħad insejjes il-bqija kollox fuqu. Li huwa da. Ħanipprova nartikola. Mela. L-unika ħaġa li nista' niggarantilek f'ħajtek sewwa huwa l-uġieħ. L-unika ħaġa. Ma nistax niggarantilek li qatt ħajkollok junferħ jekk inti twilid tifel ta' aħba fuq il-krek. Probabbli ħatgħix ħajja brevi ħafna miżawda uġieħ. L-unika ħaġa nista' nwiedek hu li inti sedbati. Sewwa. Issa, naħseb huwa fil-kompitu tagħna li naraw bħala umanità, speċa narrattiva umana għandha tkun kif se naqsu kemm jista' jkun midbatija inutli. Sewwa, u naħseb għal ħafna ġenerazzjoni speċjalment riċenti, dak kien lan speċa jekk konna infettati bil-malarja bl-ebola għaliex maħniex kuntenti mela allura għax naħseb li ma femniex u naħseb li jiena ħanuħu minn ħajja personali tiegħi. Jiena sa isu xi 28 kont qed infittex il-kuntentizza. Anka sa aktar reċenti minn hekk. Eventwalment skoprejt għalija, ħanajt għalija. U naħseb inti tintebaħ li jiena naqra iktar kuntent illum inqas troubled. Li life is not about looking for happiness, it's about searching for meaning. Which are two different things. And meaning comes from service. Li dik aħna nibżaw ħafna minna. Jiġifieri meta jiena ddeċidejt jiena ħankun għaddej lej għan-nifsi, lej familti, lej il-kollegi tax-xogħol, lej anka lej is-sena tiegħi, is-sena tal-kidba sewwa. That being of service equals responsibility, xi ħaġa li llum il-ġurnata n-nies fucking jitwaħxu minna. Jiġifieri llum nitkollna daw il-konverzazzjoni kollha fuq id-drittijiet. U qatt ma nitkellmu fuq ir-responsabilità. U hemmhekk qiegħda l-fuck-up għax aħna għandna jiena kif narana qegħdin fuq xefa tad-deb sewwa fejn għandna l-opportunità li navvanzaw għal parti il-ġdida tal-evoluzzjoni. Għax qegħdin komdi, kif qed tajt int. Ġifieri m'għadniex noqtlu xulxin daqskemm konna, jekk kien hemm ċertu mart. Le, m'għadniex. Statistikament, m'għadniex. Statistikament, aħna. Tieni gwerra mondjali l-biraħ lura, ta' nitkellmu. Le, maħda qed ngħidu. Qed nitkellmu. Qed ngħidu 7 decades later. U meta kellek il-Vietnam, kellek u kellek il-Korea, kellek il-Falklands, però aħna qed ngħidu llum il-ġurnata, anzi aħna inħarsu li qed tieni gwerra dinjija u ngħidu il-Madonna x'għamilna inżabbab mhux nerġa' nagħmilha dik il-ħaġa tal-wax. U naħseb il-fatt li hawn daqshekk paċi hija konsegwenza tal-biża tal-waħx li tqabbadna meta naraw xkonna kapaċi namlu li xuxi. So, my argument is this, li... Illum il-gwerra saru iktar lokalizzati, nistriħu billi nkesksu l-Arab kontra l-Izrael, jo nkesksu l-dak kontra l-ieħor. It happens that way, ġifieri. Għaliex, għax illum tant għandna armi tal-buħx. Di Alla ħares kellha. Alla ħares faqqa, one, I think we realize that how expensive war is, not in terms of finance, but in terms of... Even finance. Even finance, imma in terms of progress, etc. So, aħna tallimna daw l-affarijiet kollha. Il-gwerra progress iġib. Għara, minkejja li speċa u xina għamġ speċa l-agenda tiegħu naqra xellugija estrema u forsi b'mod naqa stupidu wkoll. Biden tela
blajta li l-ħaddim irridu ntuħ living wage, li irridu l-ewwel ħaġa li għamel Biden reġa' daħal lura fil-Paris Agreement tal-global warming insomma. So this is the most powerful man in the world. Pressa poco. L-aġenda tiegħu almenu fil-pubbliku hija ejja nagħmlu xi ħaġa fuq kazzata enormi li jilna nwettqu għal mijiet ta' snin. Sawa, jiena kif narana qegħdin f'pożizzjoni fej ħafna mill-problemi meta nħares li għana bħal ġerarkija ta' Maslow. Mela, x'niklu għandna, mart m'għandniex daqskemm kellna, violenza mhux daqshekk problematika daqskemm kienet, mela issa nistgħu navvanzaw għal parti li jmiss. Jew nkella nistgħu once li gradwajna minn hemmhekk naraw kif ħajkollna narrattiva fej terġa' jkollna inqas dbatija milli diġà ilna naqsu. Dik hija l-opportunità, però ovvjament fid-dinja jeżisti Putin, jeżistu alla fucking iċ-Ċiniżi. U sabiħa li daw in-nies għandhom il-poter f'idejhom, jiġifieri jekk 100 miljun ruħ jgħidu iva u ma jgħidu le, tagħhom tgħaddi finalment. Issa daw in-nies li nafu bisimhom. Hemm ħafna aktar nies li ma nafux bisimhom, jiġifieri li għandhom poteri kbar, jiġifieri, poteri kulti, jiġifieri qed nidu fil-finanzi, għandek il-korporazzjonijiet li daw saru għandhom. Salf, għax indu ngħid, għandi s-sitt mistoqsijiet għalik li fucking għadni ma saqsejtek xejn minnhom. Ħan iddevja għall-ewwel waħda. Mela, inti ġieli smajtek tgħid il-ħaġa ta' 90% tal-popolazzjoni, ma nafx il-figuri, naf li ġili smajt għall-emola, waqxiek whatever, li 90% tal-popolazzjoni la darba tala la xar snin, 5 snin. Għena ta' xar snin nisiqfu jikbru. Ovvjament, ta' xar snin ma tafx istewli l-karozza, ma tafx il-maġġoranza ta' n-nies tal-adulti jagħmlu affarijiet kwotidjanament li mhumiex fil-fakulta ta' tifel ta' kemm. Jiena mhux qed ngħid issewwi karozza. X'qed tgħid? Jiena qed ngħid mentalment u ma jibqgħux jikbru. Jiena qed ngħid intellettwalment. Inti ssewwiha karozza jien ma nsewwix, jien fucking hopeless. Hopeless jien. Allura x'qed tgħid preċiżament? Le, jiena li qed ngħid jien li meta kif se npoġġiha. Jibqaw dipendenti minn xi ħaġa. Dina naturali ġifieri li għalhekk Alla, għalhekk Alla, x'aħna għandna bżonn father figure. Għandna bżonn li xaħat li jieħu ħsiebna. U lokalment kif tara timmanifesta ruha? Lokalment, u mhux lokalment biss, kullhom kien di, ma lokalment ħad nitkellem fuq għax hawnhekk naf. Hawnhekk naf. Id il-mentalità li speċi nittalbu mant il-gvern. Jiena niftakar, waħda mela ġiet waqaf timpinġi kienet, għax niftakar l-artisti għadux il-gvern, imissu jgħajna il-gvern, id. Għaliex tmur għand il-gvern, il-gvern missierek biex tikli ġifieri, u di ħaġa li l-politikanti qed jisfruttaw. Il-politikanti indunaw l-nies ta' 5 snin jifqu jikbru, għax jisiru jibqgħu dipendenti fuq missier. Fuq xi ħaġa. U x'inhi? Jigradwaw mill-ġenituri għall-istat. X'inhi l-problema ta' it-tfal? It-tfal li jkunu jridu drittijiet mingħajr responsabbilta ta' dmirijiet. Sawa, jenek tifel irid tojrdu u jżabbat saħħ u biex missier jaħlas minnu jixtriwlu. Issa jiena ngħid pereżempju s-soċjetà tagħna Maltija, jiena nqabbla ħafna ma' koppja separata. Jiena isom il-nazzjonalisti u l-laburisti isom l-ommu l-missier. Jaraw kif jagħmlu biex jixtru tfal. Jixtru tfal mhux jagħmlu l-babies biex jixtruhom li ġifieri. Ikorrompu. Eżatt, ekku biex ikorrompu. Korrotti huma korrot kulħadd. U faċli għaliex għax qed tmur għall-bażiku tal-bniedem. Il-bniedem jikber biex tikber intellettwalment. Mhux li taf issewwi karozza. Dik mhux tikber. Inti qed titkellem fuq mhux ħiliet, inti titkellem fuq sens ta' indipendenza. Le, mhux sens ta' ħsieb.
U il-problema è fl-edukazzjoni. Fis-sens li jiena kapaċi nkun indipendenti li naħseb għal-rasi. Li taħseb għal-rasi. Kemm naħseb għal-rasi jeżin naħseb għal-rasi li jiena nasal għal-konklużjonijiet intellettwali tiegħi. U kemm naħseb għal-rasi biex jekk jiena pereżempju irrid nasal fil-karriera naħseb għal-rasi, mhux immurant l-istat u nipprova nibbam jatender li jien m'għandix il-ħila. Fem, jiena naħseb li speċjalment taw Malta, jiena kien ħossni, u sfruttaw għal-partiti għax għandek kif għatlek, isak għandek koppja separata. Ice coffee, jesal. Tit whisky. Iwa, tan, razajra, tan. Ma, sekundu għadha. Wieħed jgħid, mela ħajna ħantikom il-child center b'xej, il-child care b'xej, jiena taf sentikom. Titkun tifel biex tħalli min jitnejk bik dal-mod. Titkun vera moħta tifel. Għax il-mami tat li dik mela ħamburant il-mami. Dek mod, ma taħsibx dik mod puerili. Infantili ħafna. Puerili infantili. Fil-fatt, un-bat anka. Bizur l-affarijiet. Speċajn li ġili notajt, u naħseb il-notaw ħafna ċiris. ċiris soltu tazza ma tazza. Tasem tal-missir, tal-Iben, tal-Ispiritu Sant. Sema tal-ġiġrob ta' Din l-notajt nasib il-notaw ħafna nis. Li Malta, ma nafx jekk issirx barra minn Malta probabli ssir ukoll, ma nafx xi ħaġa endemika tal-politiċi, li il-politika jkun hemm ħafna minn daw il-whataboutisms. Do you smajtu that term whataboutism? So, tipo, bl-Amerikan tipo, yes I am, but what about you? Right? So, jiena, u din hija xi ħaġa li aħna konna nipprattika. Għax ma tarawx tagħmlu intom. Eżatt. Jiġri jiena it-tifel u t-tifla jagħmlu għal-ħin kollu, spex ta' you're stupid. Yeah, I'm stupid, but what about you? You're ugly. Ma it-tfal tiegħi ma jinstamaw hekk jasra ma ħafna iktar elokwenti minn hekk. Imma u simpatiċi minn hekk. Imma meta tara per eżempju dibattitu fuq l-istazzjon nazzjonali, ħafna minnu huwa dal-whataboutism li konna nipprattikaw. Fil-playground tal-iskola. Eżatt, fil-bitħa tal-iskola. Il-bitħa tal-iskola. Li hija sfortuna li flok ngħidu again naqra marbuta mal-idea tar-responsabbilta li inti ma tasalx tajt taf xiex men hija dak il-fucking Mater Day kien fuck up. Ma kellniex namlu għadik tal-Mater Day. It was shit, and it was shit because of this, and that. U niskużaw ruħna mal-poplu u din xi ħaġa li kategorikament ma nixtiequ qatt nerġgħu nagħmlu, and we're gonna move on from here. Maħniex kapaċi nagħmluha, men. Maħniex ta' parsi ma qaluwiex u nkomplu spex ta' niksu l-xulxin bit-tajn. U din nuqqas ta' sinċertà, jiena mill-ottika tiegħi, ġifieri mill-konverzazzjonijiet li jkolli jiena fl-inbox mal-nies li huma volumużi u l-konverzazzjonijiet li jkolli fit-triq man-nies li huma again volumużi fil-gym għand il-grocers u ta' kull fucking demografika, ġifieri anzi jiena l-għaxqa tiegħi jiena not taslima u ġili ninżel tinje point. Bitfala xammek għandhom bitħa kbira insomma whatever. U tiġi xi mara middle age, forsi pushing the upper limits of middle age, Christian conservative, u fi żmien kaxxaturi, issa taf kif nitkellem fuq kaxxaturi, u speċa ċajtlina, u tiġi fuq inkis isa bejb mistħija u bejb naqam qarbizza, isma' narak tajjin, sewwa tajdilhom, grazzi. U taħrab li hemmhekk. Il-fatt li mbagħad nibda nimmaġna din il-mara bil-kardigan bid-domna tara kaxxaturi jekk tisma' nitkellem fuq kemm nagħmel seks mal-mara u titħaqek fimni. Li qed ngħidu li n-nies qed li n-nuqqas ta' sinċerità li hemm fil-landscape politiku naħseb in-nies iktar ma jmur iktar tintepu u dak huwa it's a good side effect ta' dal-aċċess eżaġerat li għanna l-informazzjoni. So the downside hija misinformation. It's a double-edged sword. It's a double-edged sword. Da kollox hekk. Kollox hekk. Però stannoj nies li għalmenu jena nemmen li jena bnidem ta' reda tajba u bnidem
ċertu fakultajiet u ċertu talenti li nieħdu opportunità mill-lodda biex in-narrativa speċa però inqarbuha iktar kemm jista' jkun. Ovvjament, aħna m'għandniex il-poter. Il-biċċa xogħol li ma il-politiċi għandhom ħabta jħawdu l-affarijiet. Però l-affarijiet huma sempliċi ħafna. Sempliċi għaliex il-politiċi xogħolhom l-ewwel qabel kollox għandhom ir-responsabbiltà għax huma la għażluha min-nies għandhom iktar suppost għandhom ikunu iktar intelligenti min-nies. Jafu li qed jagħmlu l-ħsara. Daw illum il-mentalità saret kemm se nakkwista voti. Insejna l-pajjiż u dik hija fatt. Insejna l-pajjiż kompletament. Illum ħanara kemm se nġib voti f'di. Jon kella ġara xi ħaġa ħanamel pereżempju biraħtlula rajt ġismu ta' Rozjen Kutajjar qed titkellem fuq il-xejdu prostituzzjoni tal-kannabis li tiġi legalizzata. Meta ħarġitu da? Wara li faqqa l-iskandlu tagħha. Mela taf, u dik il-problema li anke l-ġit li qed isir biex qed ngħid illum biss, il-ġit li qed isir mhux ġit. Għaliex, għax jisir b'intenzjoni tħizjena. U dik il-bicċa xogħol, dik il-problema, mela l xin il-problema? Il-problema l-edukazzjoni. Aħna għandna l-edukazzjoni tagħna hija diżastru. Aħna minn dejjem niftakar minn dukon żgħar. Studja għax inkella ma jkollokx xogħol tajjeb, ma jkollokx ġob tajjeb, ma jkollokx paga tajba, mela in-nies illum għaliex tgħidilhom intom rejba moħħkom fil-flus. Jekk inti missierek meta kont żgħar għalek mur studja biex taqalek tar flus. Però żewġ affarijiet. Mhux biex tissir aħjar. Għandi kommenta fuq 3 affarijiet, ħalli ma naħarbux. Mela, one nies qrib ta' Joseph Muscat għaluli li Joseph Muscat bażgan kellu drojer. Issa jkux drojer metaforiku jew drojer fiżiku, fejn kien iżżomm ħafna minn daw l-issues daw il-feel good issues, iktar nisa fil-ċismu. M'għandix dubju. U kien iżommhom mistura hemmhekk. Ħalli kull darba li tfaqqa kriżi joħroġ waħda. Jiġifieri it's part of a grander stage, jiġifieri kien jeżisti xi kwalità ta' think tank. Jew naħseb kienu varjetà ta' think tanks li kienu jifornuh b'daw it-tip ta' Jiena naħseb il-ftehim kien sar ma' ta' policies. Naħseb jien il-ftehim kien sar ma' Henley and Partners li qabduh ma' daw il-kumpaniji l-kbar tal-PR, ġifieri, daw li jaħdmu mal. Li jafu eżatt x'inhu jagħmlu. Hemm film tajjeb jismu Trouble is Our Business ta' Sandra Bullock. Li da żewġ kumpaniji Amerikani jinżlu f'pajjiż is-Sud Amerika, hemm wieħed qed jitlef. U din kumpanija tirnexxra trebħu l-elezzjoni. Billi jużaw dan is-sistema x'illum. Illum dik that is the new slavery, the new slavery jew fuq ġifieri, li inti tbeli li jekk ma nixrobx il-Coca-Cola, in-nisa ma jħarsux lejja. Jekk ma jkollix dik il-karozza, mhux kemm tajba dik il-karozza kemm samillek le, li jekk inti m'għandekx dik il-karozza inti għarrimi tajjeb. Dik il-biċċa xogħol. Allura sar kollox falsu. Illum sar kollox fals. U ħan nistaqsik fuq xi ħaġa oħra li semmejt għax intat li llum il-ġurnata l-politiċi l-iktar li interessom huwa kemm se nġib voti. Però jiena nara fis-sens, jien di tifqali moħħi sewa meta nistaqsi għalfejn dawn in-nies qegħdin jagħmlu dak li qed jagħmlu. Għax il-paga ta' politiku mhijiex xi paga partikolarment tajba. Diment li ma tħarġ fil-politika biex tikkorrompi ruħek u tagħmel xebba flus wara. Jista' jkun li kull ma hu eżerċizzju fin-narċisizmu fil-protagonizmu u jasal hemmhekk jew hemm xi ħaġa li mhux qed nifhem that's more than that access to power. X'taħseb li hemm ħafna minn kollox. Għax li ġib il-vot il-maċiżmu Mediterran. Sawa. Naħsu waħda mir-raġunijiet li ma jkunx hemm daqshekk nisa daqs kemm hemm irġiel. Għax hemm il-maċiżmu, bulli, in-nisa mhumiex hekk. Normalment mhumiex hekk, ġifieri. Huma aktar caring,
minnom hekk, ġifieri mhux tagħmel. Le, parti minn Imma naturali. ir-raġel huwa x'ismu huwa warrior, ġellied. U li tjuri li jena, biex billi għajdak, Tiegħi ħadaddi. hemm dik il-mentalità. U wis nibża l-lum, daħlet marda ġdida, jiena nħoss li l-kwalità tal-politiċi tagħna niżlet imma drastikament ġifieri. B'xorta ħażina, biddeqna jda l-affarijiet, meta bdew jispiċċaw in-nies li trawmu taħt id-disciplina tal-Ingliż, għax l-Ingliż bil-fors kellu bżommu disciplina bil-pajis, għax dak kien pajis militari, kienet bażi militari. Għal-Ingliżi darrewna d-disciplina. Kenna d-disciplina, kellek is-civil service, jiena niftakar anka x-xandir, ħansemmi x-xandir. Musammi ħaġa politika, x-xandir kellek, meta tiftakar il-nies li kellek fix-xandir dak iż-żmien, u nies li hemm fix-xandir illum, baħar jaqsam biex issib xi ħadd naqra illum ħadd jikkopja lil kulħadd, dawk kienu jmorru jistudjaw barra, jbagħtuhom l-Ingilterra u da ġibi. Jiena ħossni isna tifelek li issa jiena kbirt u issa ħajjar għalih missier issa nagħmel ir-rid. U ankax ma batejniex għalih il-pajis, Le, ma batejniex għalih. Aħna taħt l-Ingliżi gawdejna, mux għara kem jgħidu għaffarijiet. Għana taħt l-Ingliżi konna tajjeb, nisirqu minna u minnem, fil-fatt aħna qatt ma kellna clashes ma l-Ingliżi, qatt. Laqas is-7 ta' Ġunju ma kien clash ma l-Ingliżi. Dika happened, ġrat, dika kien rajet li ġara ħabba ċirkostanzi ta' dak iż-żmien, għaxan kienu ċirkostanzi partikolari, kuħat jinsa li kienu 1919, li dak iż-żmien il-gwerra kienet għadha ma spiċċaċ. Kienet spiċċat uffiċjalment, imma kienu għadhom qegħdin jitkellmu Pariġi biex jaraw it-termini ta' kif se tispiċċa l-gwerra, u l-Ġermanja tajt isma' ktabsu niżejjed jiena nerġa' naqbad niġġiet dak iż-żmien. Kien għadu żmien ta' gwerra. Ta' tensjoni. Il-gwerra kien spiċċat 6 xhur. ċertaw kienu s-soldati għawek li għadhom ġejjem fuq il-front. Trigger happy, u dik li kienet ġifieri, żbalja għax batu 24 soldat ma' folla telfej, dak telef rasu u ġara li ġara. Beza, u fil-fatt la daqatlu wieħed, ħadd ma jista' raj semmuha li wieħed arfuh lil-Maltin il-belt, dar wara taħxa baqatluh. Ġifieri, wieħed mis-soldati. Wieħed mis-soldati li raw ħlada, ġifieri, għallu dak taħxa baqatluh. Ġifieri daw affarijiet li ma tantx jissemmew. Imma aħna mal-Ingliżi ma kenniex problemi. Qatt, ġifieri. Iktar kellna mal-kavallieri. Imma biex nirraġġaw il-konversazzjoni lura llum il-ġurnata. Jien bħalek, ġifieri nara Illum jiena nara li l-politiċi li hemm huwa kollha opportunisti, kollha qegħdin hemmhekk għall-flus u għal xejn iżjed. Għall-flus imma backbencher salf jaqla 25,000 fis-sena. Sewa. Kultant nibża dawn ma nisfalluti. Jiena naħseb li hemm numru minnhom li huma fil-fatt. Jien hekk naħseb. Pjuttost li fil-privat kieku ma jkampawx, eżatt, iva. Ma tarax, kull batterit li taf ta' joffru li għall-għaniet tal-partit. Paċu titnek bin-nies. U mhux bil-nies. Ma fil-raħal u ekku speċi tajt 4 kelmiet u da bravo, dak jaf il-da. Jiena l-lum nara il-kwalità tal-politiċi li hemm hija f'ira. U s-sabiħa li ma narax improvement fil-futur, ma nistax nara improvement fil-futur, għaliex? Għax hija invalenata spiċċat li tant sirna kulħadd jagħmel li jrid, kulħadd speċi mu responsabbli ta' xejn, jiġifieri ħadd ma jirriżenja pereżempju. Dik m'għandniex il-mentalità x'ismu ta' li bniedem għax żbalja jirriżenja, vera ta' li Rozjenna da kif mhux daqa' fil-wiċċ, jirriżenja u mbagħad ituhom ġobb ieħor biex probabbli paga doppja. Paga doppja. U jiena n-nies li naf li kieku jkunu ta' servizz tajjeb fil-politika, sfortunatament m'għandhom ebda ħajra li ikunu fuq l-istess ma' ċertu nies. Tu għax inti wkoll speċta tmur, tidħol parti mill-partit, tagħmel il-parti tiegħek, u mbagħad ikun hemm mbagħad tfaqqa Panama Papers, u f'daqqa waħda inti implikat magħhom ukoll. Sewa, issa jekk inti ma jkollokx is-sens la, ħadd ispiċċa tereq magħhom
U kol, storikament. Ma jax bħal storikament. Farrugia, Godfrey, xismu. Farrugia. Kol. Fimni, jiena ngħid li l-problema U nissottolinjaw hekk li fil-verità Marlin Farrugia fil-ħajja privata hija pjuttost suċċess straordinarju. Ma nafx tafx. Le, naf. Biex ta' dentista kapaċissima u intraprenditriċi kapaċissima Marlin. Fat, allora de mandi bżonn. M'għandix titlef. She doesn't need the protectorate. Imma l-problema li ħafna nies jagħmlu karriera x'qegħdin fil-partit illum sirna illum saret xajdu la. Naħseb mhux karriera jagħmlu. Saret diploma l-partit. Jien naħseb isibu identità, which is a Isibu different identità, thing. Isibu identità li jekk iddivorzjaw ruħhom minna ħajspiċċaw nies vakwi li m'għandhom ebda identità. Iva, vera. Ħajsiru iħsra. U dik li tbeżaħhom u dak li huwa. Imma qabel ma kienux hekk. Kaltex, dak tista' taċċetta kollox. Kompli. L-affarijiet kienu differenti. Meta Malta kellna politiċi sorata nies, jinna Boffa, per eżempju, jinna Fnerik Mizzi, daw kienu patriotti, daw waqqas paga ma kienu jieħdu. Laqqas paga ma kienu jieħdu. Il-ġurnata mhux sostenibbli, let's face it. Tipo, jien ma noqgħodx Prim Ministru ta' Malta bla fucking paga. Imma dak iż-żmien daw kienu jaħdmu, joħorġu l-flus mill-but. Ara kemm kienu jħobbu l-pajjiż, daw kienu jħobbu l-pajjiż. Kellhom minn fejju. Mux bil-forsu, għax, per eżempju, il-bara ta' Narik Pitt spiċċat ta' il-lezzjonijiet tal-pjanu kienet mut bil-ġuħ meta mitu. Per eżempju, ġifiri, dak kienu nies motivati. Tinsiex dak iż-żmien nazzjonalizmu kien jagħmel sens iżjetu, għax konna taħt barrani u l-pajjiż u da. Illum le, ara jien naħseb il-differenza kbira li saftet ilu kedna politiċi li saru korrotti. Illum sirna ikonna l-korrotti u l-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu li jsiru politiċi. U hekk ġara, illum għandha barra nies kienu korrotti diġà, li daw daħlu hemm bl-idea li se jsiru kemm jifilħu. Ma nasbit li huma l-maġġoranza ta' nies Fil-Parlament iva. Taħseb? Iva, ċert. I can't think of anybody li mux hekk, ma nistax naħseb. Peress m'għandix jiena niddejja niponta subajek ma jkollix evidenza. Ovvjament, fuq kaxxaturi nitkellem fuq ħafna uħut li jagħmlu affarijiet li huma ħafna iktar milli dubjużi, però ma naħsibx li huma l-maġġoranza. Jien naħseb anzi l-maġġoranza emmin jgħidlek ħana laqħal because it's part of the ġvidi dal-argument smajtu kemm il-darba. Sewa, it's a stupid argument, taħtafnix mux jienet najdu. Li huwa kelli ta' idea għax kienet jagħmel Muscat, imma daqs kemm kienu qed jiġru affarijiet tajbin fi drittijiet ċivili pereżempju, jiena I didn't want to derail that project, jew daqs kemm kienu qed isiru affarijiet tajbin jinnaf child care center u jinnaf kontijiet ta' dawla. I don't want to derail. So, emmin jgħidlek fine, kienem il-korruzzjoni, imma jien ma rridx niftaħħal għax il-proġett on the whole xorta kien sejjer tajb. Mbagħad hemm minnu kodartu, minnu blabajt spiex ta' minn mux lest li mux lest spiex ta' jgħaf lil dak li jkun li il-weda tijaw lejn il-Kostituzzjoni ma jtammari bus il-fucking bibja. Speċa kienet ħela taħin, kienet messa nxena. U ekki taf ħafna kazi ta' ġiviri. Għax il-lealta ħallifa lej il-partit mux lej il-partit ismani, ma noqdux ndura bal-lewza. Il-partit plays a big role għaw Malta, ġiviri. Plays all, nasib the major role. Mela, mistoqsija oħra mill-lurna. Inti tajt li ċertu ġnus, mux ċertu ġnus, il-ġnus kolla, if I'm not mistaken, correct me if I'm wrong, għandhom xi kwalità ta' karatteristiċi tagħhom sewa. U għandna nħarsu lej l-istorja ta' dak il-ġens biex narfu il-karatteristiċi x'inhuma u minn fej beda dak il-ġens biex inkunu nafu il-ġens fej sejjer. Ta' sew l-ewwel net. Iva, u x'kwalitajiet għandu biex tista' tużhom biex Mela, għajdilna naqra Salvu Mallija
x'inhu mal-eruq tal-ġens Malti? Ela, jina, skonti, Godfrey Wettinger, mux għanna jedaj. Godfrey Wettinger ma lajk sentenza minnu. Kien storiku Malti, ġiri, miet, insomma. Storiku reċenti. Reċenti, lux li miet, ġiviri, reċenti ħafna, ġiviri, jissa, reċentismu. Sentejlu, miet għal-dik il-ħabta. Ma jek, ek. I apologize tal-ignoranza, ġiri, minix familja. Fattina bil-Malti, ġiri kwotajt waqas konna li kien biet bil-Malti, ma dak kien ħareġ bit-teorija u mhux kulħadd qabel miegħu ġifieri kellu clashes anke mal-akkademja ġifieri. Li dan li skont għal-Himjari li huwa storiku tal-15 seklu Arbi, meta ġew l-Arab Malta, svujtawa li kienu jagħmluha ħafna di. L-Arab. U għamlet kważi 100 sena vojta. Malta kull ma kien baqa' kienu jiġu xi baħħara biex jaqtaw is-siġara xwieni u hemm bdiet l-ispopolazzjoni tas-siġara u Malta. Kien jiġu għall-lasel salvaġġ u kien hawn ħafna ħmir. Kien jgħidu l-gżira tal-ħmir. Sabiħa l-affari. Naħseb jiena ġejna b'dik is-sitwazzjoni. Anyway, u mbagħad reġgħet ġiet ippopolata minn Arab minn Sqallija li ġew hawn Malta li x'aktar ġew biex jaħdmu ta' pirati. Għax hawn Malta kien post ideali għal piraterija. Aħna qegħdin fil-Goldilocks zone tal-piraterija, eżatt qegħdin. Għaliex aħna qegħdin off the trade routes. Għax aħna jekk titmur it-Tunezija m'għandekx għalfejn tiqaf Malta, ġurnata tasal. Jekk titmur Sqallija m'għandekx għalfejn tgħaddi minn Malta, bil-Greċja u Allora we're off the trade routes. Però viċin biżżejjed biex noħorġu, tisraq, tidħol u għandna portijiet tajbin. Barra minn hekk aħna m'għandna xejn iżjed. Nifhmu aħna dan huwa pajjiż li m'għandu xejn, m'għandu ebda riżorsa li fil-ġebla. L-uniku mineral li għandna il-ġebla, dik biss. Allora, daw l-Arab bdew bil-piraterija Malta. Li di baqgħet sejra sa 1798, anzi iżjed sal-1815. Sal-1815 Malta kien taw il-kursari. Għaliex kursari biex pirati. Għax pirati kienu jaħdmu outside the law, mentri il-kursari kien ikollhom liċenzjament l-istat. Ġifieri aħna konna stat kursar. Aħna konna bħal Afrika ta' fuq, bħal Alġerija, bħal Tunezija, fejn il-kap tal-istat kien kursar. Għax il-Gran Mastru kien kursar. Sal-aħħar wieħed kienu kursari, kienu jipprattikaw il-piraterija huma stess. Tuħu liċenzjament il-Gran Mastru u tmur tisraq. Basta Musulmani. Basta li tisraq il-Musulmani. Tal-Musulmani, ma tisraq. Regoli x'kienu, eżatt. Le, dik, li tisraq il-Musulmani, għax dik kienet gwerra qaddisa u jekk tisraq il-Musulmani, allura. Ma jkun hemm xi ħaġa minn dawk mill-affarijiet li tisraq. Le, xi ħaġa dovuti mela kontat. Jew ġast ħallas liċenzja. Le, liċenzja. Good luck to you. U l-liċenzja inti il-liċenzja ma kienx tkun għal dejjem, kienet tkun pereżempju għal xahar 3 xhur. Jekk ma titħolx dawk it-3 xhur, tagħti raġuni għaliex. Raġuni valida, per eżempju, naufragajt jew li tissewwi, ma stax dub iktar minn 3 xhur, għax huwa qed jisilfek il-baħar tiegħu biex għal 3 xhur mhux għal iżjed. Business normali kien business kbir Malta, enormi ġifieri. Għall-imħabta. Mbagħad kont tiġi. Meta bdiet? Dal-arranġament meta beda? Beda mill-wasa tan-Normanni, ġifieri jom iżmill-Arab, għax iżmill-Arab ftit li xejn nafu, sal-1815. Meta mbagħad l-Ingliżi qalu daqshekk piraterija. Sal-1815. Sal-1815. Oh shit. Sal-battalja ta' Waterloo, għax l-Ingliżi żammewa. Sal-1815 kienet kellna Anka wara l-Maltin. Anka wara mbagħad bdejna morru l-Afrika. U hekk il-Leċita kienet il-Leċita wara. Imma żomm, sal-1815. Sal-18. L-Istat Malti kien jippermetti, mux jissanzjona. Kienu jiġu l-Ingliżi għaw biex jaħdmu ta' kursari. Ostja. Fism l-Ingliżi ġiviri, kellhom privateers. Ostja, had no idea. U dawn l-Ingliżi kienu jaħdmu ta' kursari bl-istess rules of engagement, ġiviri kienu jimmorru jattakkaw l-Missilmin? Il-min kienu jimmorru jattakkaw? Le, mbagħad saru il-Franċiżi u l-alleati tagħhom. Għalhekk żammewhom l-Ingliżi. L-Ingliżi ħallewna nibqgħu nipprattikaw il-korso.
bil-kondizzjoni li nattakkaw il-Franċiżi. Biex niddistabilizzaw. Fil-fatt, ħafna kursari li telqu minn Malta mal-Franċiżi, għax kienu għax qasmu l-Maltin, biċċa mal-Franċiżi, biċċa mal-xismu. Dawk li telqu mal-Franċiżi kienu jitwerwrin li jiltaqgħu mal-Maltin l-oħra, kursari Maltin oħra, u jispiċċaw imdendlin. U bħala kwalità ta' kursara, kemm konna ninqalgħu għalija? Konna li werru l-Mediterran. Nice. ħafna iktar kemm jgħidu għal-kursa ta' Nord Afrika. Werru l-Mediterran. Hemm storja ta' Spanjoli kienu attakkaw il-ġerba, daw biex iwerru l-Musulmani. Daw mhux bdew jgħidu Spanja Malta. Biex għax aħna konna kursari ta' stonku tal-wax konna ġifieri. Konna magħrufin u di anke fil-Medjuevu. Fil-Medjuevu. Ġifieri fil-Medju qabel ġew il-kavallieri. ħaspinta kbira meta ġew il-ċajdula ma' l-Aragoniżi. Sewa. Fism l-Aragoniżi. Li m'epoka? Dan qed ngħidu 1400 fil-kronoloġija. Isu l-1400, 1400. Meta ġew l-Aragoniżi. L-Aragoniżi għamlu 300 sena u Malta qabel il-kavallieri eżatt. Fil-14. Aħna l-Aragoniżi li ta' Karlu Hamsa. Karlu Hamsa tal-Aragonisi, Spanjol. Ir-re ta' Spanja da' kien. Sawa, ġifri da' meta ġew l-Spanjol, aħna Malta l-ewa kien għaw l-Arab, un ġew il-Normanni, un bat warajom ġew il-Ġermaniżi il-Hohenstaufen. Daw li kellhom da' dildo għaw un waħħal mażaqhom. X'kellhom? Jow le, maċċe, kompli. Għax un bat sqallija ħadwa kienu il-Ġermaniżi kienu żlu l-Italja, affarijiet, u aħna ovvjament ma sqallija spiċċajna magħhom. Umbat warajom ġew il-Franċiżi, oh Jesus. Wara min? Wara l-Ġermaniżi ġew il-Franċiżi. Sewa. Il-xejdulhom Blaw kol jgħaw tibda. Bon, wara l-Aragoniżi minn ġi. Qabel l-Aragoniżi. Qabel l-Aragoniżi. Anyway, dawa ma tantx tamu, da muftit ħafna Malta. U mbagħad dak kien hemm ġlieda kbira bejn daw il-Franċiżi Angiovini. L-Angiovini. Dak kien hemm ġlieda l-poter bejn l-Angiovini u l-Aragoniżi. Fil-fatt, battalja kbira ta' dak iż-żmien li kellha anke x'ismu fuq il-Rest of Europe, ġrat fil-port il-kbir. Il-battalja ta' Malta jgħidu, Malti ħadd meħabbija. U dik kienet importanti ħafna ġifieri. Għalfejn kienet importanti? Kienet importanti għax kienet battalja kważi deċiżiva u. U xi deċidiet? Min se jiddomina u dominaw l-Aragoniżi. They took over, ġifieri. U xamlu ġifieri ħassru minn fuq il-wiċċ id-dinja l-Angiovini. Kienet li il-Maltin kienu għamu kontra l-Franċiżi, bħal sqallija. Ma fx ma jitbija the Sicilian Vespers, sqallija għamu kontrijom u għatluwom wara l-qoddisa tal-Easter, wara l-Vespri tal-Easter. U għana tħajna minnom u spiċċaw assedjati b'Sant'Angelo. Kif kien, tali ħsib, għax nista' nifhem kif illum il-ġurnata biex naraw xaġa fuq l-internet u nitħajru, bħal per eżempju l-Belt kienu kun hemm il-protesti tal-Black Lives Matter per eżempju, għax ovvjament konna naraw. Imma kien hawn kuntat kbir ma' sqallija da ġifieri, kien hemm kuntat kbir, aħna ma' sqallija dejjem kien hawn kuntat kbir, konna niddependu minn sqallija, għax aħna dik il-problema aħna tant m'għandna xejn aħna li għax konna kapaċi nipproduċu biżejjed ikel biex tikol il-popolazzjoni Maltija, konna nġibuh minn sqallija. Issa, li biex nerġa' norbot mal-mistoqsija tal-bidu tal-karattru tal-ġens. Il-fatt li nippruvaw nartikolaw x'inhu mal-karatteristiċi ta' Malti, aħna nista' ngħidlek malaj ġifieri faċli. Aħna poplu qatt ma kellna xejn. Qatt ma kellna xejn. U debrajna kif se nirranġaw. Li hija amrevoli. Aħna żgur, bella x'inhu. U qed we thrived. Aħna bil-ġebel konna nagħmlu l-ħobs biex ngħidu hekk. You know? Għal-moment f'qajt li moħħi u li konna xi tip ta' fucking magicians li ma kontx naf. Għadna sissa nagħmlu l-ħobs mill-ġebel, ngħidu veru. Le, ġifieri aħna dak huwa l-vantaġġ tagħna. Jiena hemm affarijiet pereżempju jiena nieħu meta kont designer jiena tagħmel kollox
twaħħal bil-kawgam u t-dizinja. L-Ingilterra, l-Ingilterra kinti pace ta' artist biss. Meta wieħed minna jitla l-Ingilterra, jabżu fuqna. Għax jagħmel kollox dak jista' jkun imkien ma kienet tiġri. Għax aħna, peress li aħna żgħar, l-arta di arranġarsi, aħna ridna raw x'nam. U għalhekk kursari, għax x'tagħmel, dak bissem. Konna stonkużi, konna baħħara tajbin, Mela, biex nelenkaw. Sibna minn jinkoraġġina, ovvjament. In point form, kif kollok telenka il-karatteristiċi tal-Malti, x'inhuma? Le, jiena naħseb li kapaċi li nħolqu bix-xejn, nħolqu mill-ftit li għandna, irnexxielna nħolqu pajjiż. Ifhem, veru kien hawn il-barranin, sewwa, imma still, ġifieri b'xi max intejt tqis li pereżempju burra fil-Medjuevo dak l-iktar żmien li huwa fejn konna aħna kien hemm żmien meta konna kważi indipendenti. Veru min kien imexxi ħafna minnhom kienu sqallin. Pereżempju n-nobiltà Maltija llum li għandna llum. Aw kollha kienu sqallin li ġew hawnhekk biex jaħdmu ta' kursari, pereżempju kien tieni ġeneru, missiru ma jteħħ xejn, ara kollu ftit flus jarma galera u jiġi jisraq ġifieri, għadha finalment saru Maltin biex ngħidu hekk ġifieri. U dik li aħna b'xi mod mexxejna dal-pajjiż kien hemm żmien qed konna kważi sirna indipendenti dak iż-żmien. Mela, bħalissa qed tinstema pjuttost ottimist fuq il-pajjiż u pjuttost nisħaq ngħid gburi li gburi pajjiżek u black accomplishments imma meta tikkuntrasta kif qed titkellem issa ma kif titkellem fuq il-qagħda preżenti tal-pajjiż hemm dissonanza. Żgur li hemm dissonanza. Ħana lek għalfej għax kien kullum morna nħabtu l-Ewropa biex naħlu na membri, jgħidu la tixmordu tittejku. Ma fil-fatt aħna membri llum. Għax il-ħuta mir-ras attenten. Inti għandek min imexxi huwa mnejjek. Il-poplu kollu jitnejjek. Għax titfixkel di. Issa mhux qed ngħid li il-PN kienu xi imma l-PN kienu bil-korruzzjoni tas-soltu tal-politiċi. B'daw il-karatteristiċi li qed tajt inti. Illum kif nistgħu ninterpellawhom biex ikollna ġejjini aħjar. Kif konna meta tħanna fl-Ewropa. Kif konna meta tħanna fl-Ewropa. Jien niftakar kienaw intellettualment pereżempju gbirna. Ħadd li jrid imma huwa dan huwa fatt. Intellettualment konna gbirna, kellek ħafna li sajrin jaħdmu l-Ewropa in translators u innaf. Ġifieri x'ġara finalment għax ngħiduha wara 25 sena fil-gvern jorqod il-molol, nafħal miż-żewġinu, għall-ewwel sena, waħda fl-ħodu, waħda flaxija, mbagħad it-tieni sena flaxija, u mbagħad dejjem tnaqqasu. Li jiena xebbawni nazzjonalisti u votajt kontrihom pereżempju. Għaliex, għax jiena għandi moħħ, u ma nafx għax jiena marbut mal-parti, ma nasal qatt biex nivvota. X'jiġifieri ma nasal qatt? Jekk dak mara lajnu, żgur li nivvota kontrih. Ħan nerġa' prova, let me try to rephrase the question, sekonda għada. Li rrit nsaqsi huwa xin kultant ġili smajtek tajt b'mod forsi ftit fatalist li aħna bil-fors qegħdin fl-istat li qegħdin għax aħna l-eruq tagħna qegħdin fil-piraterija fil-korso. Ma dik il-piraterija inti you can channel it wherever you want. Ġifieri inti ismani inti anka biex konkursar, hemm ċertu ħiliet. Ekku. Sewwa, qed tkun baħri tajjeb pereżempju, stankosu. Fimni, li tistikkja 3 xhur fuq dajsa daqs Luzzu. Għax daw hekk kienu jkunu taħseb li kienu jkollhom. Il-galeri daqs il-Luzzu kien ikun. Le, ma kien hemm galeri żgħar. Kien hemm galeri kbar li ma kienux il-ħafna, imma ħafna minnhom daw kienu joħorġu fuq dajsa daqs Luzzu. U kienu jmorru il-Greċja ta' Madonna. Mela, daw kienu nistastonku, daw kienu nis intraprendenti. Ġifieri, dawk huma karatteristiċi tagħna li għandna nużaw biex nikbru. Imma li ġara li flok qed nużawhom li qed niċċeniljawhom post pożittiv,
Qed niċċeneljawhom. Kif se nfottu l-Ewropa, ġifri l-Ewropa fetet inna l-bib għaltinna jew itlu jew ma, nissa mux għantet l-Ewropa Ejja, xi il-ġilja Shangri-La ma l-inna l-Ewropa tatna spinta. Kiku ħafna bil-istajjar li għetna blu l-lub ta' flus u kiku per eżempju ta' passaporti ma nistawx nabluwa, minn zaħx il-passaport Malti. Jek mux biex jitħol l-Ewropa. Ġivri, il-flus li ġibna u l-kwantità kbira ta' flus, kiku għużin għedat namlu dat toroq li għedna. Anka kif naħdmu bit-taxxi ma' ġara li bdejna, u dibdet minn taħt il-nazjonalisti, bdejna nsibu ta' pirateri aħna, bdejna ħarsu lejn il-weaknesses. Kif nista' nidħollu da? Isna nassadjaw kastell ġifieri. Jara, taf x'nagħmlu? Natu taxxa inqas aħna. Biex dik il-kumpanija tiġi hawn, tħallas it-taxxa hawn, għadha 5%. 5% ta' 10 miljuni u ħafna spiex ta' għalina, u xibsaħ jara li għabu dawk, piraterija. U di daħlu għal nazjonalisti ma daħħannix xisbu il-gaming xinu, gaming vizzju. Biex ħaġa sabiħa, għamina nistadef kif per-ministru kien tal-azzjoni kattolka, da vizzju bħal prostituzzjoni, meħx differenza tkisser il-familji, imma bnejna nazjonalisti, bnejna għalix, għax għawnis li kapaċi, għaw Malta, joffru dawk it-tip ta' servizzi, għanna biex noffru dawk it-tip ta' servizzi. So, xġara, li in the meantime bdejna ngawdu mill-flejjes li ġej mill-Europa, xġara ta' kienem minn kienem minn Weevil, ta' pariri li jisma' kienem minu Joseph Muscat, per eżempju, Joseph Muscat, ta' pariri li malizzjus, li da ma kienx kontent li nisfruttaw daw, kienx jismon bil-mod il-mod u l-pajis ikber minnu, is-soltu għagġla tal-Labor najdila jena. Maraj, dara opportunità li ju li jistjamil il-miljoni, għamin nistaw siru ċertu ċesma, u bdejna sfaċċatament infottu l-Europa. Sfaċċatament, kif kien jiġi fismi kavallieri, per eżempju, għana fismi kavallieri, ma kienu jistaw għalina l-Ewropej, kienu għazzizniju. Għax konna nfottu ħabba l-korso ta' għana, konna nfottu trading. ħafna nies, ħafna Ewropej, meta beda għaddizmin, tabdaw kienu jittradjaw man Nord Afrika, anka ħna, taħx kien konna naħdmu man Nord Afrika, ma daw kienu l-edawa ta' għana ta' ma' Turkija, jinna f'Venezia per eżempju, aħna bdejna nfottu trade ta' kulħadd. Kien hemm żmien aħna nisimgħu li l-Franċiżi kienu ħadlhom il-proprjetà del-kavallieri fil-Rivoluzzjoni Franċiża, dik kienet diġà saret mill-Venezjani, ħafna qabel. Ħadulhom balla proprjetà. Ara bax għazzistuna, għasna naqra negozju, ħadulhom il-konfiskawilhom, badaħal il-Papa, tabilhom lura, imma ġifieri history is repeating itself. Yeah, I guess the struggle for power is endless. It's just how you struggle for that power. Il-bicċa xogħol di li aħna jiena nemmen kif kien ġara diġà xi niftakar żmien meta ma konniex msemmija għall-kriminalità fid-dinja, għamin kollha rispettati fl-Ewropa, sabejna bien, rispettati fil-Ewropa fid-dinja, xi ħaġa ġara. Da ma naħsibx għax marru tfal ta' Karwana Galizja ixewxu jew Mezzola. Għal xi ħaġa daw qegħdin jarawna bħala nies li mhux ta' min jafdhom. U di ġarġad dal-boħra qabel, sawa. Imma li ġaraw li flok bqajna kif kienu nazzjonalisti qed ifotu l-Ewropa bil-bot il-bot minn taħt it-taħt u forsi naqra prudenza biex ma nidrux koroħ. Le, ostra, ridna nibdew nagħtu bla-doċ biż-żewġ u daħħalna di tal-passaporti. Kienu offrew ilu, per eżempju, l-Gonza għalli għalix. Għalli kien jgħabli se jkollu. Kien sfaċċata l-affarijiet. Hija sfaċċata, jien għalija oxxenita li l-identità tagħna qed imbeħħu għall-kriminali. Għax let's face it. Jiena nemmen li mhux billi għadu li m'għandux ikun hemm bandiera u m'għandux ikun hemm nazzjonalità u passaport, mela m'għandux ikun hemm biex kulħadd. Imma li kieku mhux kriminali kieku wkoll fis-sens jidher hemm ħafna evidenza li hemm uħud mill-passaporti li nbijaw il-nies kriminali u l-familji tagħhom. Però hemm perswas li hemm nies li huma
xtaqu jagħmlu n-negozju mal-Ewropa u ma forsi vera sinjuri, imma mhumiex kriminali. B'dawk in-nies issib oġġezzjoni? Mela ma nsibx oġġezzjoni. Għalfejn ma? Għax dana isek pereżempju xi ħadd jien naf jara film. U ma jirxa ħallas, u tajlu isma, tini nofs li jilon għaddik bil-bib ta' wara. Ma nafx, għat maħsibt fuqa bizzejt, pero għalija at face value dimment li dak il-persona, l-ħagġa li se jagħmel hija negozju li mhux malizzjuż li mhux ta' b'xi mod detriment li da mux se daħħal xi xeba flus. Bil-forsa jkun ta' detriment. Ħanellek għaliex, għax dana se jfotti negozjanti oħra li huma li qegħdin fil-klabbu. Mela inti qed li ejja magħna, ħalli inti tgawdi bit-tariffi orħos, ħalli inti tgawdi minn ċertu vantaġġi, x'għamilt jiena? Ġibt balla ħbieb. Mhux ħbieb nies. Sewwa, għatlhom ara kittuni lira kull wieħed. Ndaħħalkom u tibda tgawdi bl-istess vantaġġi li għandu dak. Li dak qed iħallas għaliha. Jiġri biex nara li fimt sew, inti li idejek li turtak. L-underhandedness. Li speċta li tħoss li aħna tradejna l-Ewropa. Mela x'inhu, jien hekk nara. Immaġina jagħmlu għalilek di. Immaġina jagħmlu għalilek. Inti xi ħadd pereżempju, taraħ pereżempju jien naf għandu problema da mal-mara, so tajlu għandi. Jorqot għanda tibza xej għamel 4 għandi toqx tinkwieta. Għawada da ġiblek it-tfajla. Umbat it-tfajla tajlu sma, jimporta xan għanda żewġ it-tfal. Imma, does it make sense to you? Pero naħseb li hemm ċertu paraguni li kultant ma tistax tagħmel ċertu paraguni għax ikun hemm problema ta' kind of scaling, ovvjament, fid-dar tiegħi daqshekk rubija dal-ostja u l-bitfajja tiegħu ħajdejjaqni, però ma nafx x'inhi s-sitwazzjoni fl-Ewropa fejn naħseb hemm ħafna iktar opportunità, ħafna iktar wisa, ħafna iktar ċans għan-negozju. Ismani, mhux dak il-punt. Il-puntu li da jiena nħoss li ma jisarruġ l-għenet jena li kull ċikku li intiħed passaport Malti. Le, li kull ċikku hija problematika. Mela, naqblu 100%. Għassa rispet l-pajizu. Dik hija mistoqsija morali pjuttost astratta li Ma, fimniem, ma bekk jibdew jisfaxxaw l-affarietu. Meta nibdew aħna ngħidu ħafna hemm ċertu ammont ta' uwija li jiena komdu biha. Batem ċertu speċa uwija ħadna grok. Ma sirniex ħara lejha. Meta ħana konna qegħdin infottu l-Ewropa, jiġifieri fi żmien nazzjonalisti, li tal-5% tal-taxxa per eżempju. Għadna attenti li kemm jista' jkun valur ta' il-ħadd u da. B'daqqa waħda daw. Ġara jien naħseb jiġraw bħal nies li qatt maraw qatt ma libsu qalziet bil-Malti. U flok kienu għadu attenti li ma jortawx nagħmel li għandi nagħmel bil-mod għaliex għax kien hemm l-interessi tagħhom personali bin-nofs, tagħhom personali mhux tal-pajjiż, għax kienu l-interessi tal-pajjiż. Flimma sens qed L-interessi tagħhom personali. Kien jiena ċert li dak li jiena votajtlu biex ikun il-Prim Ministru ta' Malta u bas spiċċam keċċi, sewwa, ġifieri qed ngħid Joseph Muscat, kellu interessi personali hu biex jagħmel ċerti affarijiet, ma kienx qed jaħseb fil-pajjiż, ma jistax ikun li kien jaħseb fil-pajjiż, kull ċerti affarijiet ma kienx jagħmilhom, assolutament, ma kienx jagħmilhom hekk. Jien naħseb li kellu xi interess li l-pajjiż ikun sejjer tajb. Le, il-problema tagħhom dawn in-nies hu li l-affarijiet tajbin li jagħmluhom b'intenzjonijiet iżjiena. U l-intenzjoni ħażina kienet ejja nagħmlu n-nies happy u rnexxielhom. Biex noħolqu paraventu, u mbagħad nisirqu kemm irridu. U hekk ġara. Jiena ma nafx kif bniedem jista' jsir miljonarju f'7 snin. Min sar miljonarju f'7 snin? Ma nafx imma l-aħħar l-Alemar, jekk ma jkollokx b'savejna fin kien hemm xi laqa Dubai, jekk ma jkollokx 5 miljuni jaqqas daħluk. Ma jdaħluk. Ġifieri da jew għandu 5 miljuni.
Jon kalla, naf, Il-bullshit jom xinaqgħu ħadu grazzja mal-nemex. Forsi juża il-setat pirateski tiegħu u konvinzjon. Pirateski, il-pirati jekk kienu ta' Ara taħseb li l-pirati kienu xinis taqattani jidru kien ikun hemm bil-baħri komuni, imma minn kien il-kaptani u hekk. Kienu nies eruditi, kapaċi, jitkellmu kien dak li għamil ir-rewix ta' kontra Franċiżi u dak kien joqgħod il-belt ħdej tal-Karmnu u kellu palazz. Għadu sem sallu il-palazz, da palazz kien jiex kellu l-villaġġatura, l-pjetax dak iż-żmien, pjetax kienet villaġġatura. Ġifieri ma jfissirx li mhux taqattani, ma biex naf ħafna nistaqattani li għandhom. Taqattani bil-fors, għax dana xogħlu hekk kien, ġifieri. Imma eżattu kemm tritaw, ċertu mhux bil-fors kien erudit u kien sofistikat, ġifieri, imma kien stmat da biex ħa il-liċenzja ta' kaptani tagħmel eżami pereżempju, da ma kontx issir kaptan u hekk ta' jew kursar, rid tagħmel eżami mal-kavallieri. Ma tantx, ma tantx. Diffiċli. Ma tistax, b'daw l-affarijiet ma tistax. Ħanellek għaliex, għax fuq il-baħar. Jekk m'intix kapaċi. Jekk m'intix kapaċi, jubħedit. Sewwa, u toħroġ darba u ma tiġix lura. Ġifieri da mhux kemm. Allura il-Malti, mela b'daw l-affarijiet ma tkellimna naqra fuq il-passat tal-Malti sekonda. Mela, tkellimna fuq il-Malti minn fejn ġi. Tkellimna fuq il-Malti fejn qiegħed. Il-Malti fej sejjer, mela bħala bniedem, din mistoqsija, bħala bniedem li ovvjament għandek l-istorja ħafna l-qalbek u tista' tara forsi xi similaritajiet ma' ċivilizzazzjonijiet oħrajn, ma' pajjiżi oħrajn, gvernijiet oħrajn li ġraw fl-istorja. Jekk il-Malti jibqa' fuq it-triq li qiegħed bħalissa, fejn tara ħsejjer? Disastru, mhux bil-fors imma. Mhux bil-fors kollox mibni fuq id-duħan. Kollox mibni. Da biex jinet ngħidu, da naħseb. Qalu jallak ma qalux il-Ministru ġiet tal-xismu tal-ekonomija. Ma jistax kon nibqgħu niblu fuq ix-xejn. Da hekk kadapitada l-Ewropej isma' tax xismu harmonization. Għandna problema. Kaput. ħanajdlek, il-Maltin meta jsifru ħafna Maltin jagħmlu suċċess. Jixorbuhom. Għaliex? Għax aħna trifti. Aħna hardworking u biex xejn noħolqu xi ħaġa. Għaliex? Għax hekk konna għal-mijiet ta' snin, eluf ta' snin. Imma fejn sejrin? Bħalissa sejrin ħażin ħafna, jien hekk naħseb, jien naħseb li meta maħniex rispettati, spiċċajna nissemmew fit-teleserje tal-kriminalità. Ma mibdimux ovvja li hemm bżonn li xi ħadd daħħal f'moħħu li jekk mhux se jirrenġa' triq anke nifsu qed jikkommettu suwiċidju, su wieħed għandu l-kankrena, għandu saritlu sewda, flok imur jaqtaħħa barra, ma jagħtix każ, jissaporti l-uġieħ. Fakab li l-maġġoranza tal-poplu mhux qed taċċetta li hemm il-kankrena. Imma diġrat kemm il-darba u n-nies fl-aħħar. Naħseb li tkun ċertu intensità tuġieħ biex in-nies verament jintempu. Tissilhom il-bot. Il-problema li ħafna nies jgħidu lek isma' jistempu kieku jiena jgħid fil-pożizzjoni tiegħu bħalu nagħmel ta'. Imma xeraw sabni ħero. Mela eżatt. Għax id-dilon grandu. Mela mistoqsija numru 2 memuża ma' dan l-istessib. Lej xiex għandu jħares il-Malti biex ikollu ġejjeni aħjar. L-edukazzjoni. Ma l-edukazzjoni tista' faċilment issir dutrina li ta' tkun problematika. Ismani, aħna għinna bi problema tal-edukazzjoni, għinna ħafna. Aħna bqajna bis-sistema Vittorjana. Il-Vittorjana ħolqu sistema l-Grammar School u l-Public School. Kellek il-Grammar School għal-Popolin. Fejemmek jgħal-mom jisiru soldati, tobdi, bl-uniformi, good morning teacher, ek. Ma taħsibx, li għajdlek il-teacher u avanċelu. Aħna dik il-sistema sal-università ek.
jekk konkret, jina għaluli għal maċaqat ma bort, jekk konkret kull università tgħid xi ħaġa. Le, tittajt li għajt it-teacher, il-professur, inkella waħlek da ġifieri. Allura inti għandna il-biċċa l-kbira tal-poplu u għamallem hekk biex ikun soldat. Allura naturali li mbagħad jiġru wara l-leader, sewwa, u mbagħad għandek kellek fi żmien il-Vittorjani, kellek il-public school. Public school kienet tkun għal tal-flus, għal tal-upper classes. Fejn kienu jittrenjawk bil-maqlub li tkun iktar proactive, tkun iktar liberu. X'inti ħatmexxi. To become a leader. Ħatmexxi lill-oħrajn. Ja, Malta, Sala Luigi, per eżempju, St. Edwards, fej, xismu. U bqajna b'dik is-sistema. Bis-sistema li bissirek jgħidlek. Oġġettivament dawn l-iskejjel jaħdmu kif qed tajt inti ġifieri? Kienu żguru, aktar n-numru ta' Prim Ministri. Niftakar dawn il-programm fuq St. Edwards. St. Aloysius. St. Aloysius. Għat nara t m'għandix ċans għal-politika jien. Għat ma ġejtaw, m'għandix ċans. Għax veru, hekk kienet taħdem illum. Taħseb li hemm xi kwalità ta' mażunerija għaddejja? Le, mhux mażunerija, mhux mażunerija. Naħseb jiena kwestjoni ta' kif imma taħseb li il-mażunerija x'inhi? Network. It's a very big. It becomes a network. It becomes a network. Fil-verità. Fil-fatt. Apparti kif erawmuk ukoll inti meta tiggradwa għal ġo network ta' nies li huma diġà fil-fatt attwalment l-iktar politikanti postijiet għoljin fl-istruttura. L-iktar politikanti li jagħmlu suċċess. Ġeneralment ikunu dawk li jkunu ilhom jafu l-xulxin mill-università pereżempju, kemm fil-kamp nazzjonalista, kemm fil-kamp laburista, you can see it. Daw ilhom jafu l-xulxin minn żmien l-università. Ġifieri taħdem l-affari, bil-fors taħdem. Tifhimha ġifieri, issa aħna li għandna bżonnu li ma nibqgħux Fedekadami ħasab li jekk jiftaħ l-università l-kulħadd, nissa jisiru iktar intelligenti u nibdew iktar naħsbu. Imma le, għax kienet baqa l-mentalità u għadajem li inti tmur l-iskola biex ikollok ġob tajjeb biex tagħmel il-flus. Allora ma tihomx tort in-nies li moħħhom biss fil-flus. Hekk inti minn darek missierek jgħalek mur Surja, mux biex tiftaħ moħħok, mux biex titgħallem, mux biex tkun kapaċi taħseb u tirraġuna, imma le biex tagħmel il-flus. Allora tidniġru ġejna zoppa. Għandna l-flus, però m'għandniex il- Ma naħseb għax ukoll għax aħna ġens li għadu zaħir li saftitilu konna 3/4 minna peasants li ħadd ma kellu fucking xejn. Dik fattu. U allura speċjal l-ewwel għan, kellna vera ftit, imma fis-sens, pereżempju Nanna Ġejn. Bxkella Nanna Ġejn, fucking xej. U n-nies kollha ta' triq tagħha x'kellhom xej, tal-ħamrun kollu x'kellhom xej. Ma dik issibhom kollhom kienu. U naħseb li ġara hu li l-ewwel provajna naqdu l-ewwel saf ta' bżonnijiet li huwa li jisma' inti tkollok xi ħaġa fil-but biex titma' l-familja jkollok fejn. Ma bissa wasal iż-żmien li tinbidel. Eżatt, naqblu. Jiena naħseb biex naqbel perfettament miegħek l-edukazzjoni hija l-problema. Hija soluzzjoni. Hija s-soluzzjoni u hija l-problema fl-istess ħin bħalissa. Il-problema x'qed intuha bis-siek, let's face it tu. Però jiena naħseb ukoll li aħna naqra u memuża ma l-idea tal-edukazzjoni li aħna naqra poplu tad-dutrina, iġifieri. L-ewwel kien il-ħakim kolonjali li jgħidilna xirridu naħsbu. Mbagħad kellek il-Knisja li tgħidlek xi trid taħseb, u mbagħad kellek il-partiti li jgħidulek xi trid taħseb. Li naħseb issa nigradwaw għall-edukazzjoni mhux tgħidlek xi trid taħseb imma tgħidlek kif taħseb, kif tkun kritiku. Mbagħad inti tasal għal konklużjonijiet tiegħek, speċjalment intik lodda u mbagħad inti tarbel. Isma' Salf, mela għax għaddew 2 minuti, 2 satej. Satej u 4 minuti, ħana ma nafx hekk għandi x'iktar mistoqsijiet partikolari x'insaqsik. L-aħħar waħda mbagħad ngħaddu għall-aħħar round. Dan il-bersa li inti timmaġina sewa fej Malta għandha tmur biex tkun Malta aħjar. Da ġej minn xi ideal f'moħħok, f'moħħ Salvu Malija, jew tara xi gvernijiet oħrajn
preżenti jew passati li nistgħu nemulaw. Fimni, difetti se jibqa' dejjem għax aħna bnedmin u imma l-edukazzjoni is a key. Ma rispondi l-mistoqsija. Inti meta tikkontrasta l-pajjiż u kemm qiegħed gravi l-pajjiż, let's say, qed tikkontrastah ma' ideal f'moħħok jew qed tikkontrastah ma' gvern jew pajjiż jew sistema li ġieli kien hemm fil-passat jew preżentament li nistgħu ngħidu isma' nippruvaw tal-inqas naslu għal dak il-pajjiż. Ħana dak ibini. Faqqa. M'għodx indur mal-lewżajt. For- Jiena m'iniex No nazzjonalist Eh. u laqas qatt se nkun. Jiena anke meta ħriġt magħhom, meta x'ma nazzjonalisti għattilhom jiena l-bandera tiegħi mal-bandera Maltija u l-lider tiegħi l-kuxjenza. Għalhekk ma tlajtx ovvjament, ġifieri. Biss jiena naħseb li l-sistema meta kienet ġifieri meta tħanna fl-Ewropa, naħseb li l-ħsieb kien aħjar kif immexxu l-pajjiż, veru iktar bil-mod. Imma slowly but steadily, l-aġla għattu samaġa dejjem friħhom jagħmlet. U din nista' naraw mill anke l-istorja riċenti tagħna. Veru hemm ċertu drittijiet li veru jiena pereżempju wara li kint gej ma interessanix ġifieri. Ma interessakx? Kintix gej jew mhux biċċa tiegħi, I mean it's your life u inti tista' tgħixha kif trid. Imma di li per eżempju xaġa bħal di nużawha politikament, saret għazzizni per eżempju. Xaġa bħal? Bħal di tal-gays, il-rights da. Għalix, għax l-intenzjoni hija ħażina. L-intenzjoni biex noħolqu paraventu. U veru, jiena naħseb li la daħluna fl-Ewropa, waqt l-amministrazzjoni l-oħra, naħseb li dak iż-żmien kien aħjar. Jien naħseb li s-sistema kienet aħjar li per eżempju mux ma saru kazzati, saru ħafna kazzati, dana jena dejjem hekk ma tistax pretendi li kollok mara jew raġel perfetti, il-partner tiegħek se jkollu difetti, kultant qabbiż ilek ukoll. U kemm qabżu għalili nazzjonalisti votajt kontri għax minn għali Joseph, se jkun veru dak li qalli hu, li ma kienx. Imma konna rispettati, kien naħseb da affett li tbissobba bidejk ġifieri, mhux ma ngħid li ma kienx hawn korruzzjoni ma kienx hawn. Nasib korruzzjoni kien hemm, il-korruzzjoni mhux se tneħħiha qatt għax inti fidejk qed jgħaddu il-miljuni, imma altru kif għatlek l-ewwel tkun politikant u ssir korrott bħalma kien Lorizant pereżempju, dak kien politikant u sar korrott. Għax il-flus għamew jew bħal Ninu Zambit, kien ħafna minnhom daw. Imma altru li tidħol bl-idea li l-għada li tidħol il-gvern fidejk tiftaħ kont il-Panama, dik id-differenza kollha, ġifieri kienu korrotti l-ewwel. Mbagħad biex perpetwaw il-korruzzjoni tagħhom li għandhom f'moħħhom saru politiċi. And that is the big difference. Jien naħseb li hija ħaġa li ħadd ma jista' jmerja. Mhux qed ngħid li qed ngħidlek, għax jiena mhux qed ngħid li nazzjonali kienu l-ġenna tal-art, imma jiena ngħid kieku llum minħablu l-bib tal-Ewropa jibatuna nitnejku. Dik kien ara aċċettawna, anzi riduna. Sawa, xi ħaġa kien hemm. Jien niftakar kien hawn is-swara tirġu rrenġati, kien hawn karakter naqra sens ta' kultura. Jien personalità nazzjonalisti ma nantx mortajja għax ovvjament il-bażus dejjem ikunu ġifieri u jiena qatt ma kont bażuslu. Dik dejjem ħassejt ġifieri taħt in-nazzjonalisti, jiena xorta ħassejt li aħna konna parti mill-grupp esklus. Iva, u hekk se tibqa' dik hekk se tibqa', dik da pajjiż żgħir. Dan l-lum, jek tboss jisimawk taħdek, għanna għek għedin kolla fuq ġurġin. Fil-fat. Jien għad nisallum, per eżempju, ma nix aċċettat minn ċertu gruppi, ġiviri anka nis li suppost naqblu maħħom. Jibżaw minni, jizom, un jgħet arms leg, ta' ma tafx ti, ma tafx. U anka x'ma mort St. Edwards. Jena jiftakar, waħda mill-ewel stejjer li u mux għetnajt kull minn mar St. Edwards huwa fucking baħnan u liba, ma hemm uħud baħnan u liba mux għedin. Mark mar St. Edwards mux baħnan u liba, għatex kemm hobbu. Ma insomma, bażikament, ħanaddi għal da l-aneddotu żgħar li huwa naqa memus mal-idea tal-klassizmu li jiena naħseb kienet naqra ta' problema endemika għal-nazzjonalisti, mbagħad ħanaddu għal dal-quick fire round li bażikament huwa l-antitesi ta' dal-podcast fejn inti tirrispondi b'sentenza tnejn l-aktar tlieta. Tajjeb. Jiena waħda mill-ewwel memorji tiegħi u għada sal-lum tqanqalli ħafna emozjonijiet
pjuttost koroħ, il-mami iċċempel il-Marsa Sports Club, kellna xi 6-5 xi ħaġek, ċemplitlhom għalthom isma' nixtieq nġib it-tfal jilagħbu l-Marsa Sports Club jiena. Palma taf hemmhekk kien miżawt nazzjonalisti ta' ċerta portata. Għallu lejja mela le sinjura minn fejn inti? Għaltlhom minn raħal ġdid u għatawla. U tant niftakar il-mami kisru la qalba. Tant naf li ħassita ċkejk, u rajta tibki. Li justja ammont ta' antipatija għal ċertu uħud minn ċertu klassi xorta ximkien fil-fwiet għada. Issa għandi ħafna ħbieb minn dik il-klass ta' nies u l-lum il-ġurnata naraf li hemm minnhom li huma elitisti di merda. Bliena ħafna ma kontx immur pereżempju għal protesti ta' Defni. Għax ħafna nies li huma naf li huma klassisti. Li ħarsu lejk minn fuq l-isfel. Ara salvu tal-ħaxix, you know. Yeah. So on that ambivalent note, tlaqna quick fire round. Dwar fil-fatt Francis Mallia, xtajdilna? Wara bomba kien. Għada ta' qalba tajba ħafna. Jien naħseb qalba tajba xikot naħseb iż-żejjed. Could be a bit of a problem, ġifiri. Ma kena differenzi bejnietna, ovvjament tifimni jiġu dal-affarijiet, pero still I think of her as a great woman, ġifiri. Francis Mallia hija l-mami sawa. L-ex mara tiegħi. Li jiena niddiq ngħidla ex. Veru. Tibqa' l-ombra hekk il-mara? Nirrispetta ħafna u jitaf ta' ġifiri, u naħseb ta' prezza ġifiri. Skużani, qed noqmosek mandi bewla straordinarja, issa wara satej. Abigail Mallia. Abigail, brava, Abigail. Bibdi, id-dati dejjem ikun naqrajek li t-tifla memx tagħmel. Naf. Le, ta' ma naħsibx li ġizmu, fil-fatt għandi rispett kbir lejkom it-tnejn vera kontent li ħriġtu kif ħriġtu u kważi dan huwa vantaġġ li kważi kien hemm meta ma kontx f'ħajjitkom għax intom tistgħu tgħidu li intom għax kien sertajtu tħaltu fix-xogħol li nagħmel jien media u affarijiet hekk. Imma ma kontux għax it-tifel tad-dadi. Għamiltu għax intom. Li ħadd ma fetħilna l-bib għax aħna. Le ħadd ma kien se jiftilkom il-bib għax isbalta salbu malli għax kif għatlek. Jiena jgħadda xejn dejjem kont inkun fil-periferija. Dejjem fil-periferija kont. Dispjaċinix insomma. Però nixtieq nżid ma dak il-fatt li ovvjament li jiena kbirt narak id-dur ma darb dak l-ostja sarong. Bil-sarong. Pitter u tisma' fil-Mozart u fil-Tupac. Ovvjament xi impatt fuq ħajti dik ħallit li. Le, immaġina, ismani, intom kbirtu f'dar fejn. Taqbes iż-żewġ sentenzi. Eżatt, imma eżatt, aħna kbirna spiex ta' jekk xej spiex ta' f'dil anka l-kwalità ta' nies li kienu jiġu, spiex ta' Walter McCallef, l-Spider, Antoine Camilleri. Kienu nies ta' Kevin, x'ismu għaw Drake? Le, mux Drake, ma Wayne, Kenneth Wayne. Kolla filosfu. Ebimni, aħna kon għamlu għadak it-tip ta' ċirku. John Mallia. X'għandu? Missir, pjuttost tal-osti apparentament. Ebimni, jina, ebimni, proud ħafna b'John Mallia, ovvjament, jina, meta ħadak iż-żewġ awards, da kif jidħol fil-ġurnalizmu. Imma mill-li jider daħal sew u rispettat, ġifiri, unuħu gost narak committed. Stajt battra oħra faċilment, ġifiri, ma għandek ċertu committed u għandek idejat ċarismi fras, di li toġobna ħafna, għandek idejat ċarismi u fejjena mandiġ ħila nġib in-nizmijak, inti għandek ħila nġib in-nizmijak. Ġifiri, mintix confrontational, pero b'mod li kapaċi ġib in-nizmijak li hija talent, hija virtu fl-opinjoni tiegħi, ġifieri. L-isbaħ żmien ta' ħajtek. Jiena ngħid li bħalissa jiena huwa żmien tajjeb ħafna. Għaliex, ili minn 62 sena pensjonant, nirċipi il-paga d-dar, għandi pensjoni tajba, ħadd ma jekk mandani, ħlif il-kelb,
il-kelb, kekettu. Fil-ħodu, ma li titla xef jibdem baħar mis-sodda bil-fors. Najdlu għar minn mara jent. Jena bnidem li nejx wahdi ħafna. Ħafna. Anka ħbib, ftit li xej għandi, vera ftit ismi ġivi minn l-ek ftit. U kapaċi namillek ġranet id-dar, jena l-Covid ma fettwatnix għalek. Xina, għad id-dar allura, għad nil-avanzi, l-laxqati għaj. Anzi, meta noħroġ kolli ġembi ximbur id-dar. U nikmanda jien id-dar, u jekk l-ħettilla ħallajt il-platti għamalla da fil-ħodu. Mux. Dan huwa l-isbaħ. Nidħol fis-sodda tal-ħajja ta' Salvu Malija. Kien żmien li qed nibża minnu ħafna, ħafna. L-aħħar sentenza għandek. Eżawrejt mux fucking sentenzi. Kont qed nibża minnu ħafna xil-pensju għax ifimni issara ma jiena qed inkejja l-żmien bid-deċenni u l-iktar, għax bħal kollox takwista ħaġa u tidla oħra. Jiena llum ma nistax ħares lej futur kif tħares lej inti. Allora naf li I'm conscious li l-mewt edha wara l-kantuniera, naf li tista ma kera l-ħaġa, ma għafat ġiviri. Li jena attualment mux ma tbeżanix liktar il-proċess tal-mewt jew il-mar tbeżani, ma li rrit immut, ċettajta u ġiviri. Allora. Pause sekonda, guys, dil-bewla ħajkolla s-sir. Ħajkollok t-pause sekonda, wejs. Pause. Ok. Skużawni għax fucking minn għajnej. U ħanajlek, ġejmi għagin. Bladder xieġi bil-Malti? Il-borza tal-awrin. Najbda sek. Xaħna krudi. Mela, merħba l-ura biex bħala punta kjarezza nishtiq nissottolinja li kemm jienu kemm missieri morna nbulu. Le, ħalli ma nħilx speċa jimbis li waqqaftu dal-program. Inġorru salib xurxin, vera, inġorru salib xurxin. Kont taj li fuq. U bassajna. Inti, bro, inti bassejt. Fucking mota troċi bassejt. Inti tafu il-xisbu għalu l-Inglis. Ma jibboss kif kont insejt. Jina kont insejt li kont nistembaħ fil-ħodu ġili mill-kamra tijaj għax kont nisma li l-ek d-boss. L-Inglis jgħid. A piss without a fart is like a tower without a guard. U bil-Malti najdu, bawla minn erbassa, isu torri minn ajrassa. Funny enough, il-żewġ proverbi jaqblu. Jaqblu jirrimaw perfettament. Perfettament. Ġvista jkun li hemm xi kwalità ta' verità ezoterika, universali u galattika. Dwar dak li tajt, għalkemm jiena lejn qatt ma sibt li l-nifsi ingawdi bassa waqt li qed nbul. Għalfejn nitkellmu fuq il-bass u l-bewl, sar konet nitkellmu. Mela. Waħda, u dak mill-affett li naħbu, ma nafx għaliex. Ekku. Naf għaliex, għax aħna nħoss, mux sa naqbdu, għax sar il-ħiri naqbdu. Mela, konta titkellem fuq il-mewt? Fimni, tal-età tiegħi. Saqna aktar viċin il-mike, Salf. Tal-età tiegħi taf li mċans tajjeb li ma jkunx baqalek ħafna u, fatt, dan huwa fatt, ġifieri, jien għandi 68 mad nixtifel. Illum jiena ngħix u naħseb waħda mir-raġunijiet għaliex waħed mill-iktar żminijiet sbieħ ta' ħajti ta' qed tgħix għall-ġurnata. Illum nagħmel xi ħaġa nħu pjaċir, illum ma kellix update qatt nara film wara lik, qatt nara dokumentarju. Bux però s-sigrietu li tittaċċetta din ir-realtà. Li finalment, u li għafatti ġifieri, tal-aħħar miet ħabib tiegħi ta' 52. Mit il-boyfriend tan-nepotija, kemm kellu 52 dak ukollek, ġifieri. Naxi 40 naħseb kellu jien, Gilberto. Late 40s imma. Imma kien tajjeb għax kada, dak kien ikun the soul of the party. Imma ħasat il-kulħadd meta miet. Ġifieri, it happens. Jiena l-ħaġa li ma nixtieqx li kollna dim xi tbatija dik li tbeżżani u l-proċess tal-mewt għax li tmut u mbagħad tmut.
Jina nemmen li tmutu daqshekk. La tmut issir xajdu l kompost. U minnek jitla xi ħaġa oħra, xi ħaġa ġifieri. Imma nemminx li hemm ġenna u infern ġifieri. Jekk hemm, jien hekk ngħid, jien ngħid hekk hemm ġenna u infern meta hekk hemm mur il-ġenna. Alla li prosa ġbin, tanti mxej tajjeb. Vera kontajt li ma neżistix, imma fil-fatt neżisti, imma mxej tajjeb. Jiena noqgħod attent kemm jista' jkun li ngħix tajjeb, mhux biex imur il-ġenna, ma biex nħossni tajjeb. Dik importanti ġifieri li ngħix tajjeb. Kun komdu miegħek innifsek. Komdu miegħi nnifsi l-ewwel qabel kollox, mhux qed ngħid li żbalji għamiltu kbar ġifieri, u da minn ma jagħmilx. U tittaċċetta x'ina dik waħda mid-difetti li għandhom il-politikanti li ma jammettux li għamlu żbalji. Ħadd mu Superman. Żbalji huma parti mill-make-up tagħna. Fil-ġejjini tiegħek xem? Ma nafx. Minni m'għandix iċken idea. Qas nipprova nara. Ifhimni mhux importanti fis-sens jiena bħalissa naħdem fuq dokumentarju fuq il-belt. U da' isu kienet jistenna li għax dak inġibet xi 10 snin ilu, jew 8 snin ilu, u spiċċa qatt ma tlesta għal xi raġuni, ġifieri inkont għamilt il-parti ta' Devalet ukoll fih. Kien ħafna reenactments u da, u isu kienet jistenna li għax kellim tit-tifla tlasma tlam kien dak id-dokumentarju. Tin il-poti qed nilaftit m'għandix nagħmel, vera u m'għandix nagħmel jien ġifieri. Tatuli, uħet najdlek, took me over, sa naħseb li fuq xar sew għaddej fuqu. Zitt ma li kienem, ifimni jena tal-limt neditja xie sentejn ilu meta bdejt namel ħallelin tal-bahar. Dik hija ħaġa li vera toġobni li fik, li tibqa' tiġġedded. Dik hija veru, dik veru. U ma tantx baxxihom malaj l-armi fis-sens li ma tantx tarrendiru minkejja li qed tgħid li hemm ċertu affarijiet li aċċettajthom u naħseb li importanti li ċertu affarijiet jiġu aċċettati. Inevitabbli u l-mewt inevitabbli. Naħseb hija virtu li tiskansak minn ħafna oġieħ li taċċetta. Le, żgur, anzi jekk ma taċċettax għandek le ħafna affarijiet. Pereżempju, d-difetti tiegħek u jien naf għandi ċerti difetti nipprova nirrenġhom, imma jiena difett wieħed ikollok li huwa dak u dejjem tirrepetih. Inti fil-fatt jiena ngħid li dejjem tirrepeti l-istess żbalji. Picasso kien jgħid li artist jagħmel kwadru wieħed fajtu kollu dejjem irrepetih. U jina ngħid li b'dem ikollu difett wieħed fil-ħajja. U dejjem jirrepeti l-istess għas jgħidulek kemm jgħidulek u tipprova kemm tipprova. Tistaġeb, John, tistaġeb. Lej, ma nasibx li nagħmelek. Jiena għamilt ħafna xogħol biex narafni u naraf x'inhu mad-difetti tiegħi, naf x'inhu mad-difetti tiegħi, jiġifieri u jistgħu jitfawni f'ħafna inkwiet id-difetti tiegħi. Però konxu ħafna minnhom u b'konsegwenza ma nasibx li nagħmel ma nasibx li nirrepeti dejjem l-istess balji. Mela. Tal-età tiegħi tibda tara modi għall-affarijiet. Biss naf li t-sound. Forsi jkunu varjanti tal-istess kwalità ta' żbalji. Tibħaxju, daqsi. Imma veru, ma fatti vera. Li meta tikber. Tibda tara l-affarijiet perspettiva differenti. Life is lived forward but can only be understood backwards. Ekku, veru, ma minn qala ma minn qala Soren Kierkegaard. Mela, x'inhi l-iktar ħaġa li taħseb li n-nies ma femux fuq Salvo Malija? M'għandix li ċkien idea ġifieri. Normalment ma tantx jifmuni. Parti minna t-tortija xin nħobb naħsad. Minn dejjem hekk konti, nagħmellek statement, u nħu gost naħsad. Allura nis they're on their guard, ġifieri. Iktar mill-li ma femux, jiena ngħid li naħseb jiena mbeżżaħħom in-nies għax għamelus canon. Naħseb femu aktar mill-li ma femux, ġifieri. Ma femux. Ma femunix ħafna affarijiet li ngħid, ġifieri. Għam xogħol li ħafna affarijiet ma femunix. Naħseb anke l-PN meta għattilhom meta ħriġt biex ħriġtax għall-pajjiżi mhux għall-PN jew għal xi ħaġa oħra kont kienet straġi sitwazzjoni li, imma nifhimni.
Naħsibx daqshekk importanti n-nies joqogħdu jħabblu rashom xifmu f'majx mhux minn salbu mħallija, ġifieri. Ma naħsibx ta' mhix importanti. Waqas interessani kważi, tax veru issa ħanajda kif inhi ma bit of a peacock, nħobb nider, huwa fatti ġifieri, attenzjoni nħobba, ġifieri. Però ngħix minn ajra wkoll, ngħix ħafna minn ajra, mhix ħaġa li. Reċentament ħafna minn għajra. Ħafna minn ajra tnejx hija. Mela ħansaqsik l-aħħar mistoqsija x'issa di ma kellekx assaġġ risposta. U s-saġġ biex ta' mhux importanti. Din l-aħħar mistoqsija prova u moda naqra sew. Provaw. Għanżidu naqra pressure ma' sitwazzjoni għax taf kif aħna ħobbuha drama. Allora x'inhu importanti? F'din il-fażi ta' ħajtek li tista' tħares lura li ħajtek mhux fl-interetta tagħha ma f'ħafna minna li għandek ċertu erf li jiġi bleta. Għalija, għal-Ġon. Spjega għal-Ġon l-libnek. X'inhu importanti fil-ħajja? Ek tintik risposta onesta ngħidlek xejn. Ġob, xejt li ħajti, Xejn mu daqshekk importanti, le. Jiena llum wasalt għal konklużjoni li il-ħajja much ado about nothing. I mean, minn negozjant kbir u jagħmlu l-portraits u l-ħor iżer papa u l-ħor. Imma meta tfittex propja naħseb l-unika ħaġa importanti that you're at peace with yourself. Dik ħafna, Li min naħseb li dik l-iktar ħaġa, li ssib it-tranquillità, li taċċetta, naħseb l-iktar kelma importanti għadik. Li taċċetta li l-ek innifsek. And I think this is very important. Ħafna nis jibqaw la jarfu l-lum infushom. U anqas jaċċettaw l-lum infushom. jgħaddu minn ħajjithom mingħajr ma minn għalihom. Le, makki, ħafna nies tismagħhom jitkellmu, tindumna li m'għandhomx klu ta' minn huma. M'għandhomx idea minn huma. Sekonda, ħanippożjak sekonda, importanti li biex dal-punt nagħmlu. Importanti li s-semmija minn qed isegwi, eċetera, jifhem li l-ewwel ħaġa li qal li kien fucking xejn sewwa. U issa qed jgħidli li l-iktar ħaġa importanti hi ... Int tħobb fucking taħsad. Sewwa. Le veru, kajattir ħaġa. Imma veru xejn meta toqgħod fittex daw l-affarijiet kollha xi dawk l-affarijiet mhumiex importanti. Imma naħseb u hemmhekk vera. George Harrison, all things must pass. U vera, I mean. George Harrison tal-Beatles, all things must pass. U vera. Sure, it's a transient experience, fine. Imma waqt li dik l-esperjenza għaddejja. X'inhu importanti u naħseb li s-serenità. It's good looking back. U tajt, għamil di. Ma tridx torqod fuq il-nostalġija, nostalġija innaboda. Għaw, min per eżempju traħ jitfa ritratti ta' meta kien għadu zaħir u ta' meta, mal-ħin kollu. Ġifita, madonna, bħalissa mandu xej fħajtu. Biex. Mela, f'sentenza, f'żewġ sentenzi, għax tħobb tajt. Żewġ sentenzi. Xini l-iktar. Ma jaċa. U mandiġ difetti. Mela, xini f'żewġ sentenzi l-iktar ħaġa importanti. ħanal u fuqa u baħan l-ċaw. Naħseb jina dik, li għal-mel bi look back, ma tajx li ġejt fid-dinja għal xejn. Li għamilt kontribut. U xinu, insomma. Għalek innifsek ta' mux għal xismu ġifiri. U diku jina naħseb li ktaġa importanti li taċċetta li l-ek innifsek. Taċċetta li l-ek innifsek b'kollox, bid-difetti, u tittaċċetta u koll li wastatta fatt li kullħat huwa mibnejjek, so, I mean, we're like that, tajjeb, ħażin, ma jesistux Alla, ġifieri, I mean. Mixin fl-għar żgur li le.
Laqas fis-sema. Laqas fis-sema. U laqas Tistax fis-sema. tiżgura lil ħadd li qas fis-sema salf. Alla, Jiena ma nara. Int mort Mars. Aqas mort Mars, għasab wara xtaf xem wara Mars. Jiena ħanajdlek. Jiena ma nara ismani. Jiena ma nara. Tarf tal-univers ċekjajt kullum kien. Imkien ma nara l-intervent divin. Imkien. Illum kontet nara program, issa qabel ġejt, Silence in the House of God. Hanster darba li missu nitkellmu fuq fej memx Alla, eccetera, eccetera. Salf, grazzi tal-li kont l-ewel mistednen fuq il-podcast tijaj. Għadgos li speċi l-ewel podcast tijak. Għatli li u l-missira kħiġifi, ġawara. Naħseb li nħos li kienet għazla għaqlija. Nittama li kollok aktar kontentezza mill-li diġa sibt. Nittama li jien u uħti nkomplu namlu gburi. Mandiġ dubju. Li l-kom segwaċi li segwejtuna saw. Għandkom bajta barri. Il-lejl tajjeb il-kulħat, jek taraħ bil-lejl, jek taraħ fil-ħodu, għasab aħjar tmorru l-ura x-xol. Dak kollox minn għatijaj. Dak kien l-ewwel podcast ta' John Mallija, b'saħħit il-mulej magħhom Bezzjoni.